Take-Two jixtieq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior di Vita, OK Home, Donut King, Cheap Trolley, CMYK. Hello Abigail, kif aħna? Wasaq bdejna Mirko? Bdejna, mela bdejna. Dinaw ma ġiġ tiħbib tal-ġen tagħna. Kbar tagħna, kbar. Ħafna. Kbar paletta. Mhix jgħidni. Le, paletta. U ilni niġlu warajk biex nintaġġu. Nitkellmu aħna ta' Kemm mistrambal biex titaxxol li mawx monitor, hawn diġà kummenta xi ħadd. Relax, hawnhekk m'għandniex monitor. Ma xiex l-ewwel kemm mixew li satfejt. Għax ta' Biex ma tħares lejk innifsek. Eżatt. Qed tidher tajjeb ħafna Lara. Ħafna. U jiena. Aħjar minn Abigail żgur. Mela, nibda jien għaliex ġej Nil it-teknik, proprament, Nilu Lara, it-nejn maħbib gbar tagħna, ġifieri il-raġuni li ġibnihom ovvjament. Mhux vera, jien iktar ħabba. Inti lek nafu żgħira u l ħaġa li jagħtlu. Le, għax kien hemm jien fl-istorja. You tagged along. Tifla nafa tifla. Jiena għaċert li mhux ħadd Kienet għadha kif neħħiet iċ-ċupa ċups minn ħalqa. Dik għadejjem dejjem ħażemmilek dik. Yes. Imma mbagħad naħbib through the years u bqajna ħbib ġifieri. Yes. Nixtieq ngħid l darba rajna Lara meta ġiet għall-audition ta' Giselle. Eżatt, mhux għalhekk qed ngħidlek. Imma Malli 17. Imma Malli għamlitha, there was no doubt. Yes, She was Kristina. 100%. Kristina l-karattru l-kont. Pero ma nafx jekk Abigail kienet int involuta fl-ispjon. Ija, int kont fl-ispjon, no? Emela allura. Le, Giselle qabel l-ispjon. Le. Waqt l-ispjon. Le, għandu raġun. L-ewwel spjun. Spjun kont. Inti spjun għani u spjun tu? One. Le, tu. Yes. Għaxana sinu nafu għallara eżattament waqt li konna t-namlu spjun one. Kifat konna t-namlu audition star Giselle. Kienet qabdet tamlu li top qalbi għeddi għara baħli istrina. Eżatt. Assam. Mela, guys, qassam il-karti waqt li bħiet għottajt l-affarijiet. Jek tidu xie ġobbu għan Fior di Vita vera tajjeb, ħallu nix nikol wahdi. Daw ma jistax niftaħom għal-issa. Għalis tista, ma stenna. Tajjeb nidu jimmin ixi espert tal-loba. U m'għandekx ħasil. U ġam iftement li ħadduruni, ġifiri. Stiruħ. Klimi uħar għet jgħidilkom duruni. Le, Isma kif sejrin bizzajra? Ok. Fimni, normalment, trid tgħid kif sejra magħna. Kif sejra mami, kif sejra mami. I love it. Ifhem li mhux faċli għax il-ħajja trid tkompli, dawn nistgħu nagħmluhom. Il-ħajja trid tkompli, xogħol reġistartja, ġifieri trid tiġġagili għana qarabejha. Imma kif int bħala mami, mami strict, mami Asnaf. Playful. Kif jien bħala mami? Nil. Xinu? Kif inni bħala mami? Kont okkupat f'daqq, sorry. Kif inni bħala mami? Le, tajba bħala mami. Għanejlek, iffissata. Vera. Ġansir, jien niprofa kemm jista' jkun nikkalma ħana għax really goes overboard. U mhux dejjem. You go overboard, babe. Kultant mhux bil-words li tagħmel ħafna tajjeb u dak li minnu taħseb huwa ħafna tajjeb huwa l-ideali. Flima sens, tista' Eżempju, jekk qabel breastfeeding sa xi sena u nofs, fimt? Allora, tifla baqet imwaħla maħħa isa l-kangaru fil-pouch. Mela Sorry. Għax qabad li punt naqra sensittiv. Daw ħajabdu jagħtu. Eżempju, għaseb wara knejlek kollu. Spiegali tal-breastfeeding. ċedda la gwerra. Mela jiena meta kont pregnant il-nidem kont ngħidlu kemm biex nibreastfeedja. Naturalment id-dinja xi ħaġa deċiżjoni tiegħi sew, mhux kulħadd ikun jista' jibreastfeedja, so let's not go there. Personali qed nitkellem. Insomma wirna xili meta twildet it-tifla. Tistgħu toqgħodu kwiet qed titkellem Lara. Meta twildet it-tifla tista' nagħmel ftit ġimgħat breastfeeding u nieqaf. Però insertat li jiġi diagnosed b'dil condition jisimha CMPA. So il-cow products kollha ma jaqblux magħha, inkluż li d-dieta rrid nagħmilha jien milli naqqas il-cow products kollha jien għax jgħaddi tru il-ħalib. L-istrina. Allura li ġara mbagħad bdejna nipprovaw nintroduċu ftit trab tal-ħalib differenti
U ma rnexxilniex kienet naqra challenging. Allura, Għalla min? l-breastfeeding Min? ġi iktar prolonged. Sorry, għandha raġun Lara. U bdejt nħossna guilty li nibda nwaqqaf jew nipprova la xi ħaġa. Ikun hemm fil-ħajja dejjem nemmen jiena drastic changes need drastic measures. Fin f'kollu, ġifieri kultant tgħid tisma' dawwar u hemm modi kieku ridna webtra iktar kienet diffiċli għaliex it-tifla kienet tsib ħafna wens fiha u kienet anke biex nordu kienet the easiest way out. X'jiġifieri? The easiest way out kienet Għax tifla. mal-bubi u torqod, ġifieri. Tfittex il-bubi u tkun tittorqod il-ħin kollu. Ħana li kienu nismak titkellem meta tajt affarijiet bħal drastic measures, etc. u il-mod kif qed taħseb ngħid Lara ma setax ikollha raġel aħjar li He's the man you need. Yes. I think so. Għax inti ħanajdlek, ekket najd, iżommi għandek xan, għax dika. Bil-wib? Ma, kemm nħobbu. Mela, u speaking about drastic measures, sekonda, għanna tradizzjoni, għanna tradizzjoni, għaddi waħda din għaddi Lara. There you go. Mela, għanna nibdew dejjem toast, dan il-kas il-lum għanna tequila, fej namlu toast, ħanajdu l-verita kollha u l-verita biss. Bil-fors xottino jrid. Imma xot wieħed. Verita biss. Ejja. One, two. To go. Sigla. Mela, ħankomplu. Ħanibda jien, l-unika regola li għaw li nibda jien, ok, bin-nuċċali tal-Lourdes Optician. Għaw jien għandi nuċċali vera sexy u koll. Babe, you're already very Nuċċali ta' intelligent. xemx, It's toppjajt is-sexiness. You know. Teżagġerax, Lara. Verità. Sexy. Isma' mbaġġib in-nuċċali Kelma ta' xemx kbira. tiegħek. Xemx. Le, għatela sexy kelma kbira. No, it's the truth. Thank you. Sabiħa. Beauty Carlos. with brains. Carlos soħroġ Yes, minna 100%. I cannot deny beauty with brains, 100%. Kont qed naħseb, forsi tmur titnejje? Kiku taf kemm il-darba provajt. Kif? Mbagħad ngħidlek. Komplu. Mela, ħanibda ibda. jiena. Illa jien ma ġewniex ħott. Ma ġewniex ħott, hekk naqa' ġewni tajbin imma mhux ħott. Ġifri l-ħott ġew kollha nħaddieħor. Jont Lara għandha d-bissima ta' mqarba fuq. Jien għandi tnejn hot. Naħseb, iva, yes. Jien ħanibda b'Lara. Jew bnil, ħanibda bnil, għax il-Lara nafa. Ibda b'Lara, da ma Jiena tgħidha għamilta tal-logħba biex miskin ħalli fem il-logħba Alright. ftit tieħ ċans. Ibda b'Lara. Sa nilqas Ma din, il-mejda. alright, Għadu kif mela, poġġa ħansaqsi miskin, tgħid ċans. Lara. Lim lezzjoni tal-ħajja tal-limt b'mod ibes. Lima lezzjoni tal-ħajja tal-limt. Għana dik il-ħajja tal-mek il-ħin kollu. Imma kien hemm xi ħaġa li kellek vera titgħallima b'mod ibes. Li vera hekk weġġajt biex tallim dik il-lezzjoni. Ma naħseb kull ħaġa f'ħajti. Kollha kienu bżin. Għanni kifetlek jaħasra. Drastic measures. Jena li konsenajt isma Lara nitkellmu she does drama like yeah, she Le, does ma drama. serious note. Kienet hekk jew kellek tajt talima ibsa. Naħseb li kbar talim. Mux, għal-moment, għandi jisu bħal blackout, minix qed naħseb f'instant partikolari f'ħajti, ma naħseb li jiena persuna li nħobb ħafna the edge fil-ħajja hekk. Kull ħaġa li tnagħmel nagħmilha passjoni. Kellha ma nagħmilix. All out. Bl-adrenalina. Bl-adrenalina, Burning out and doing it, eżatt, kelma ngħidlek. Bravo, u għalem eżatt sejra, ġita f'eżatt fejħamu. Allura jiena persuna li jekk per eżempju, ċempel li Abigail Lar ħanamlu program titħol għalih, I know it will burn me out, imma You're gonna go for it. tajtni xaħat, tajtni li xkasabiħa, interessanti, allura nitħlila. Nidħol għal kollox, però unbat nasal f'punt f'ħajti where I burn out and it affects me both physically and mentally, u naħseb l-arħaġi meta taffetwak physically. Per eżempju? Fejna fjena, ikollok incident u tweġġa. Riċentament, per eżempju. Ġralek hekk,
Riċentament kellna incident bil-karozza, konna jena u Neil, where we were both really burnt out, konna dejjin minn moment. Dal-ħar jew ilu da? Kemm ilu? L-accident li kellna sentej, 3 snin ilu. Niftakar dak l-accident. 3 snin ilu. Min kont jataxxu. Jien naħseb niftakara din. Anke inti tiftakara? Għadna qata niftakar. U ċempli Kienet talima kbira. Kien għalti speċi kienet pregnant qabel ma ġiet tifla u kienet qed tkorri. Kelli miscarriage. Miscarriage. U ċemplit li u ġennitni. U jiena għajtina kalma xejn għalhekk kalm tarani ma tkunx. Imma l-problema kienet the way I delivered the message to you. Ma how can you deliver that message? Imma kommort panic mode. Għanismaw l-istorja. How did you deliver the message? Can I ask you how you delivered the message? Xej, iċċempillek tibki t-xer u tgħidlek li qed Ma kienx l-ewwel miscarriage tiegħi, kelli miscarriages oħrajn qabel, imma xi bdejt nara l-bleeding, speċi daqshekk. Insomma, jiena mortalija. ċempilt il-nejl, d-dem, ejja mux ċempilt il-gajni għalli biex nidħol fis-sodda. Mortalija jiena u ġbarta u baqgħet tgħid u tgħid u nsmaħħa u tibki u tgħid fuq il-mobile, kont għaddej il-marsa bil-karozza u f'daqqa waħda I passed out laqasna fġara. Fil-4 lane, bqajt indurek u għad ġviri, jien niftakar nħabbess l-linja f'daqqa waħda. Sanil kellu blackout, ma jiftakar Ma niftakar xej, assulta ma niftakar xej. You passed out. Passed out. Blackout. Għat maċrajt li passed out. Can I ask you a question? Naf. Did you see the darkness come on you? No, ċas ħassejna għaddisi f'daqqa waħda. Meta inti ħassazin ma jkollux warning signs, ma tkunx taħt għajnejja nsib il-lara t-xeru tajja ħdejja, ma tamel ħaċib, kellu reaction. Għan-istartja l-karozza. Imma qabel dal-periodu tal qed jgħid Neil, ovvjament hemm gap missing. Exactly, that's what I'm trying to figure out. Ma nafux. How you ended up together. Mela jien. Ġiri verità, nessa noda li maħbaċ. Eżatt, le, ma inti konta tissu, konta dik ma wasalx. Le, ġi għalija. Fil-karozza kont. Ippikjani. Jiena tinsuq mija jiena messaġġiera. Għad fil-karozza. U Lara qed tirrakkontalu waqt li qed isuq x'ġarax ma ġarax. Le kont fuq telefon, fuq il-mobile qed tgħid il-tax-xogħol. U Neil jimpressjona ruħu jisma' dawn l-affarijiet. Ma kien iktar fil-verità il-qata tiegħi wkoll u l-inkwiet u kollu. Neil, hu paċenzja neħ il-karti. Ej, xed jara. Ħabbal-mike. U fil-xnarum. Le, mux xjarom, mux Mirko, ħabba sound, għaddu kan bat li Mirko. Kif ħaniftaħ, kif ħaniftaħ, ħadix għaddi ċafetta, l-għonis kif iċċaqlaq, asflaħt nċaqlaq sidri bid-daqqa li ħat naħseb, ovvjament mal-qajċ, jina nstabat mal-isteri. Ġifri, sekonda, ġifri, waqt li jint mitluf minn sensik, inti għajma u għattara dil-ħagġa. Le, jien qed nitkellem ma ta' xogħol tiegħi qed ngħidlhom sorry kelli nitlaq abrupt met xej il-ħadd. U qiegħda fil-karozza. dettalji qed isuq, qed isuq jiena qed imparla quddiem. U sakemm qed imparla jiena insomma qed nitkellem nara dil-karozza. Ma dix fuq l-istess lejn, ovvjament, miexja, tengod ma ħabatniex f'karozzi oħra, u baqgħet diħla head on the left, u diħlu, Għajna tela bankina diħli ġo karozza oħra. Inħares lej, and he was passed out, rasu fuq l-steering. Oh my God! U jien iġġennint, ma xieġralu dak il-ħin, Kif waqafta? Ma inti Bid-daqqa waqafna. Għax battu ġi. Ma jien Għajna bdejt intella bankina ġo karozza oħra. il-handbrake, un bat ħaddaqaw tellajt il-handbrake. U waqfet. Jena għadni bleedja sa dan it-tant. Oh my God, this is a dramatic situation. Wow, guys. Kien diġa kelli inġiri qabel għax kien diġa kelli rapture, kelli. Oh, in niftakara dik ton, kien diġa kelli tiftakru. Jena dik kont ngħid meta bdejtu tajt. Għax tal-ton ma dix il-bot laqqas, ħafna eżaġerata. This was the accident on top of another accident. Exactly. Oh no. Jiena dak il-ħin ma bdejt inħoss xejn ġowan iġveri ħadd il-whiplash kbira kelli żewġ slip disks li spiċċaw tlieta mbagħad. Oh God. U mbagħad ħriġt minn ġol karozza nwerzaq najja tal-lajjut u ħriġt f'nofs il-bypass tal-Marsa l-karozzi jieqfu n-nies ħirġin. Jien għadni ma nafx hemmhekk. Għal dawk in-nies kollha. Jien għadni hekk. Illi minn qed isegwina. Dawk in-nies vera mhux tad-daħżew. Mhix tad. Vera mhux tad-daħ. Titħajs sa x'saddiet u everything is okay. Mhux tad-daħ xejn. I'm shocked, I'm laughing with the shock. Dawk in-nies li qegħdin isegwuna li ma kellix xans ngħidilhom thank you. Thank you. Imma dak il-ħin imbagħad l-unika ħaġa niftakar illi hu imma beddix, he was unresponsive. Allura jina tista' timmaġna moħħix kien għaddej. Ejja ngħidu kien unresponsive. Dik kien bdejt nipprova nerfa' u bdew jgħinuni n-nies biex noħorġu inwerżaq u ngħajja tax dak il-ħin I went into nurse mode. Moħħi mar CPR, ġifieri dak it-tip.
F'kemmilni ngħidlek ġew l-ambulanza u spiċajna tnejn l-emerġenza qabel mod biex nissedja karozza u l-ġuna ħadli ċafetta għas kunna fli laqas intu għanti kam xaħat mal-biba tijaj. Għadli li ċafetta li bej sej. Nara n-nisu ma tiktar n-naħa tijaj. U ħassejn bekan fraħt nitċaqla u da. Nisaw, fil-għoddu dik għameti li kemm jinħeb li nħoss l-iktar mara ħebi fil-dinja u fil-li war nofsen diħli l-emerġenza u zawx stretchers. Fin ġiveru għadda ħdej l-oħra diħli, itokra u plaħaw jina ma niflaħx. Imma insomma, rixna minna. So yes, dik Crazy story, crazy. Slow down. Irrit miflok immur panic mode, irrit għall-inqas ngħid isma' ħanik kalma, eżatt. Kont burnt out b'ħafna affarijiet għaddejjin. Mhux hekk. Over and above il-biża li kelli fuq il-pregnancy wkoll illi isma' l-affarijiet tagħtihom bil-mod il dak li jkun, illa għaliex ma spiċċajtx weġġejt jiena biss, ma spiċċaw weġġewhom miskin. Għadda taħdem naqa fuqa mhux ħażin però. Għada taħdem fuqa. Għadna l-ura. Għadda taħdem fuqa. Imma nafu l-hemm effect. Dik imma werta. Imma l-menu tija star star for effort. U dil-ħagġa ġabitkom iktar viċin ta' xurxin jew le? Ovvja. Ifimni, l-akki li għenaf, unbat 2 months wara u 3 months wara kiena reġa pregnant u l-lum għanna l-żara s-sanda. Imma laqqa weġġajn, all right, imma xejta barra minna. Fatti kien fuq il-gazzetti u għek, kien fuq Facebook, il-nis kolla jgħidu il-ksuħat, mux il-ksuħat, xie-ksuħat, laqsna fl-ħbat jen. Fimdi, għara l-interpretazzjoni. Għalix ħassek ħasazin il-panik. Bata minna Nis li ħafna pressjoni. Xok, probabilment, mux ovvja. Nis li ħafna pressjoni, kwetajt ħafna, ovvja. Kien waqt periodu ta' żmien il-business tiegħek ukoll. Kollu xigumma kollu Konna vera burnt out fix-xogħol ukoll. U dawn, infatti anki fuq l-ambulanza ħin minnhom ukoll reġajt snibdejt sejjer għalu li pressjoni baxxa ħafna u xiex mbagħad. L-istrina xi storja. Ja. Isma' kull ħaġa tgħaddi minnha fil-ħajja però titgħallem. Iva veru. U hija dik il-ħaġa li tagħmel dak li inti. U le, u saqsejtkom kontux closer x'ninħossi meta tgħaddi minn ġek li mħabba tikber istra, you get closer. Meta għandna relazzjoni vera ħelwa, f'sens we are best friends. Illum il-ġurnata he's my husband, imma we're not just partners or lovers. We are best friends. Kemm ilu daħalni l-fħajti, jisur replace ħafna best friends and it became one. Yes. Mux replacement. Le, għadkom fħajti bħala. Le, għodik dejjem, imma fimtek għandik. You consolidate, it's like you consolidate your world into the family. Jiena niftakar fil-bidu. U konna jdila Lara, konna jdila meta konna nitkellem konna jdila dan ir-raġel, tiftakar konna jdilek. Ir-raġel għalik. Abigail is very passionate. This is your soulmate, Lara. Kont inħoss li huwa like what you needed to ground you and to feel solid and to grow. Ija. Fatti meta ntajna għal darba kena xowta minn emissu l-belt. Niftakar. Jien niftakar kif niftakar li għandi date ma xaħar. Ejja, niftakar. Le, dak il-martu toħdu drink, martu toħdu kienem. Konna għadna grupp dak ismi, konna għadna fil-grupp. Saretta, Kont għadek toqgħod bil-kirkara. U naħseb konna kellek xi parti u kien hemm Kif kontu li hemmhekk naħseb. Kif kontu ta' fil-klikka. Kien parti mill-klikka hemmhekk daħal. Konna nafu ġoxin. Professional. Jien naf minn il-Larazzo Pardi u kienet tafni ġiet kemmna fuq affarijiet anki ta' xogħol ġili kelmitni avviċinatni fuq affarijiet ta' xogħol. U min daħal il-minima? Ija bitni ta' kien. Hele, Ara jena, kienet tgħid li hekk tħall fuq Facebook u rajt li kienet batit li friend request ġifieri issa ma nafx għax kelli bżonnu fuq ix-xogħol. Għadek kif ħafna dimijiet ta' xogħol. Ma nafx jiena tinħallihom jgħidu. ġobna ħalli li kolli xi ma kunx Kena biċċa xogħol u kelli bżonnu batlu friend request imma ħafna. Ma datnejja tat-ten, bro. Le, ma min għamel il-move? Oh. Ma jistax ikkonfermalek, Abigail, ma nafx ħadd tagħmel il-move. Someone made the move. Min imistu bil-karti? Mela, ara, ħan nirrispondi. Ħajres, inti vera trid tweġġa li nifsek. Provide lejnek, bro, ma Go for it, Neil, għajdinna. Ara, kienet altling biex imorru bir-rota. Vera.
Għantlek ġifiri. Carlos, U jina għettila, jek trid, għettila, rota mara ġnuza, għettila, ejja ġiri, għetli għan iġri jena. Ma kien iġri għaxeknet fanran. Fanran, ma kienx jem ġiri 3 passi pass. Just a walk, anzi, fun walk. Fun walk. Jena għmur biex shorts u bil-hot pants għaw xieġijak minn daħ biex kun kombination cycling shorts. Xej, għal xej, laqqas bis daqsekkara ma kelli. Bdejna l-labbalbu. Ġiviri, ma insomma, dik l-opinjoni tijaj. U kem damet biex ġit l-ewel bewsa, per eżempju? Asna. Damet jew malaj? Ma għasib li ħafna zmin ix-xol. Ma mux ma neħu sib Ġrat, ġrat, Abigail, ġrat u ma nafux Very id-dettalji. sweet couple. Go for it, Carlos. Yes, go for it, Carlos. Mela. Vera ħelwin. Insaqsit il-lara xek, ma neħan saqsin nil issa. Għali. Għat namel effort biex ma meċlaqx, Carlos. Mux għalaw li fuq ju. Mela, li. Ħambid deftit il-direzzjoni tal-konversazzjoni. Jessemmara. Nil, blima mod, l-spiritualità jew it-twemmin religious iffurmalek ħajtek. Deep. Nalla how deep. I know. Għara, ħanejlek. Mela, jien trid tifhem jiena ġej minn familja fejn Ombi huwa kien kanonku ġifiri dejjem bil-knisja, jemnu bil-knisja. Jiena ta' għeda konzert, kont abbati, jem nisa xie 14 sena, jew 13 kem, xie 14 abbati. Tista timmaġa, ġifiri, dejjem ħad pjaċir, f'dak l-ambjent. Pero, jek tej li temmen li it was the right thing nejlek li lem. Għalixin naħseb li l-aħjar ħaġa li tallem huwa l-ħażen li tfal. Mhux it-tajjeb il-ħażen. Għaliex jiena trabbejt ma nafux il-ħażen u meta ġejt f'esperjenzi u kbirt tajjeb u sibt ruħi single met ċertu età. Sibt nies tajjeb, ovvjament jiena sibt nies femminili li kellhom ċertu ħażen għax ġej minn ħafna ħażen u li setu labu bija kif iridu għax jiena trabbejt kollox fit tajjeb u kollox nemmen li dak huwa tajjeb u għandek kollok ċertu rispett u da, mentri bil-verità. Tipo ma konċa aware li jista' jkun il-ħażen u l-mibeda u l-angerness u xi waslek kif bniedem jista' jkun fals f'wiċċek. Dinek jekk għandi problema bħal ma kellu jekk jiena llum ġod anke jekk inkwetat fuq xi ħaġa, immur dajda isma' inkwetat fuq di biex tifhimni jekk ħatarani differenti magħha awtomatikament she's aware. Mentri tintaqa' ma' nies fejn ikollhom hidden agenda. Jilabuk illa għaliex dej mastermind għandu fil-ħażen. Trabbew fil-ħażen, jafu l-ħażen. Eżattu. Isibhom kull imkien, imma meta inti titrabba fil-spiritualità kollox da u kollox goodness u ma tkunx aware, xaw vera fil-ħajja. Fil-foresta ma tkunx. Ma di tiġi ħażin, ma nemmix fiha. Tasrib u l-lupi. Huwa ħażin. Nil ma jaħseb ħażin f'ħadd pereżempju, jien dik li naħseb ħażin jew ngħid tisma' int bis-serjetà. Kemm inti twajjeb fiha dil-biċċa fejn? U le u fuq il-ħajja privata ta' fil-verità, fuq xogħol differenti nemmen, ma fil-ħajja privata għandek l-esperjenza. fejn kun relax, inti jekk inti fejn naf, inti hekk. Ħalfili li għandek għalfejn dottrini hekk. Imma bro. Imma interessani. Il-qatt punt vera interessanti, imma sfortunatament id-dinja jdik li u għaw it-taħwit li għaw. Ma nġdikx għalfejturi. Imma ħafna nies li huma mhux bħal. U dik hija. Ġifieri tagħmel ħafna snin tafda. Tkun minnek, tkun minnek. U weġġawk speċ ta' u manipulaw. Inti temm, illum tibda tara. Eżempju, anki tiftaħ il-social media li kulħadd ferħan se jtir. Mbagħad tiltaqa' ma' daw in-nies jibdew jgħidulek għaxek u għaxek u għaxek. Nibda dejtaw, they're living the life tara xismu. Jek tara social media, għasin faxin, ma jinteressanix jaħseb ħaddieħor fuqi. Assolutament, jek inti tgħid minn wara kontrija, ma jeffettwanix, laqasin inkun naf. Għax sakemm ma jkunx naf, ma jinteressanix, issa jekk tiġi tgħidli ngħidlek nirrispondik imma. Imma sirna vera ngħixu biex
in-nies jaħsbu tajjeb fuqna. Imiġu. Imma tfal, kif tal-imhom il-ħażen? How do you do that? They need to face it. Imma ġew esposti għal-ħażen minn ma jaf. Jiena They need to face it. Eżempju, jiena kelli esperjenza bit-tvetjiet meta sapruħu f'diffikultà kif jittratta nies li huma iktar għandhom iktar ħażen minnhom, mhux tgħidlu li tkellmux illak it-tifel, le, ħalli ħansi ikellmu u għejnu joħroġ minna. Għax hekk ħatalqu ġo kaxxa, xi darba joħroġ il-kaxxa tinfetaħ u titfgħu f'dinja fejn ma jafix. Ma tfal jgħaddu żmien jindunaw ta' bil-ħażen. Ħallih jara l-ħażen, ħallik mill-loss spiritualità, itlob, ifhem, għaddu raħlalla, emmen fih iva. Imma anki jiena fil-knisja, orrajt, trabbejt fil-knisja u kollox. Porek tgħid li temmen dak kollu li jgħidu ngħidlek qed jitnejku bija f'wiċċi. Inti fimni, għax jiena ma hemm il-ħmerijiet li jgħidu, fimt, u daw l-ossja li għal-muka u l-mużew hekk. ħafna minnu huwa mhux reali. stejjer. Le, mhux reali, mhux tal-vavi. Eżatt, ma jirriflettix ir-realtà. Ħafna minnu huma eżempji biex jgħalmu wkoll. Imma dik id-domanda li ħansaqsi. Pereżempju temmen min itik daqqa ta' ħarta dawar wiċċek u ħajtik daqqa ta' ħarta n-naħa l-oħra. Jiena nemmen bil-karma mbagħad. Alright, dak il-ħin vera ninħarraq, jekk pereżempju niġi backstab nil semma sitwazzjonijiet, pereżempju li jiena awtomatikament minn għal-marrid ġejt involuta f'ċertu ħażen illi kien għaddej madwaru. Kont ninħaraq ovvja, tiċċajta u kif, kont ngħid imma kif inhu daqshekk b'saħħtu li ma jitkellimx dal-bniedem ikun ninkwita lih, pereżempju. Għalejlek, għax il-verità. Imma mbagħad taf x'nebben. Sorry, talt fuq. Dawri Kemm intom ħelwin istra. Le, Kemm Halloween rajtom? Aħna jiena dak li jien mhijiex u dak li jien min. Eżatt, aħna jigsaw puzzle. Spjegawli. Jiġifieri aħna nikkomplementaw ħafna xulxin. Kemm intom Halloween? Assolutament jekk tgħid li taqbel mal-arda ma naqbel xejn magħha. Anke l-mod kif inħarsu l-ħajja kif. Spjegawli ma tinin aktar. Allora, tini eżempju. Jiena kif fimta they fortify each other. Iwa, dik mela qed jitkellem mhuwiex għatejju. Irid eżempju. Nil mhuwiex għatejju. Imma pereżempju meta jisma' ċertu affarijiet jgħidli barazz. Le, jien passjonat. Passjonanti biss. Imma f'liema sens, Lara. Nistudja you are actually. Nidħol ħafna fil-Kristjaneżmu, nemmen fl-ispiritualità. Għandha ħafna waste of energy. Waste of energy. Waste of energy. Jiena ma interessanix jekk inti taħseb li Jiena ma nili, ammor Jien ma interessanix ħadd jgħid x'aħseb fuqi, għax sakemm jiena komdu, niġi nitnejjek x'taħseb. Il-problema fuqek, mhux fuqi, għax jiena tajjeb. Ħanilek. Fimt? Vera. Lara, jekk inti taħseb ħażin fuqha, għandha problema, għax inti taħseb fuqha. Jien kif nara jien qed ngħidlek. Int ma jaħseb ħażin fuqek. Le, kulħadd għandu dritt jaħseb li jrid fuq kulħadd. Imma jekk b'xi mod dal-persuna stajt weġġajtu, irrid naffaċċjah biex ngħidlu isma'. Ma weġġajtu f'liema sens, imma f'liema sens. Jiena pereżempju ngħix ħajti ninkwita ħafna illi pereżempju stajt weġġajtek b'xi mod. Ġieli qas inkun hemm xejn nagħti intention. Straightforward, Jiena straightforward, ngħid, ommi tgħid ħali. Pereżempju, you actually go there. xi ħaġa għal mod tal-argument jien naf jien naf, naddi kumment fuq xaħad bla xar, per eżempju. U ba minn qed nitkellem ikun persuna li ma jkollu xar, qed inġib eżempju. Imma dik dejjem ħad tiġri fil-ħajja. Imma wara nitlaq meħdeħ dal-persuna. Tottewden, il-kelma jittewden. U nibqa' newden. Waste of energy. Waste of energy. Imma nikwita Jibħalek kont, Lara, jiena kont bħalek. Għal ħafna snin kont bħalek, istra. Mbagħad tikber tajtina ġat naħli l-enerġija. Lejna naħseb li nsejċat bil-memorja. Tiswiċċja naħseb ma li jkollok it-tfalek, mbagħad walla bes għaddin ċlik. M'għadniex niddebret l-enerġija kollha. Minn kalpessja u in-nies laqqax. Ma ġiet tagħmel apposta, ma mhux apposta tagħmel qed tajt. You are very sensitive ħafna jiena on where you tread, basically. Jiena vera empit. Jekk nidħol f'kamra u naf li Abigail għandha problema, tlaqt minn hawn ewden fuq il-problema li kelmetni fuq Abigail. Too much inti. Unċempilla kif qajt fuq dik u nibatilha kuljum hekk jista' jkun. Le, dikha minn dejjem You're a caretaker. Immens. Għandi bżonn inkellmek fuq għadi. Patience, l-istess. Sa fil-break inkellmek. Immur għal-funerali tal-pazjenti li kien ikolli. Jien niftakrek.
Dak it-tip. Ija, isma, Ħafna. il-rispett għandu Imma jkun dik hemm sabiħa. dejjem, ifhimni. But it drains you. You imma have to trid respect yourself. Go for Mela, it. nien ħajsaq sen mistoqsija. Qabel ma minn għandu jwiġba ħana namma ringrazzjamenti. Yani faqa. Saqsi l-mistoqsija jgħid il-min ħatamela. Kemm Mela, tidher żomm distinta nara, b'dak nara. in-nuċċali Abigail. Mela, sa' kem taħseb ħana mal mentions. Vera distinta. Ivi, għamel. Fl-aħħar għandek nuċċali deċenti Abigail. Thank you, Lord. Onestament. Lord, grazzi Lord's Opticians, Matthew u l-papa tiegħu. Għax soltu x'ismu l-papa naċċali tiegħu? Abigail, Abigail, kur kollha daqshekk. Jisom għandna television screens. Kollha issa Anka da kbir. Innotajt li anka Imma almenu jimxi ma' wiċċek. Anka l-attitude bidlet. Joġu la sawek is-soltu Ma li nilbsu hekk niġi. Biex ngħidlek is-soltu n-nuċċalijiet jagħmlu la imnieħira jidher żgħar. Can I go further than that? She looks perfect, babe. Like this, You're yes. such an asshole. Like this, yes. Grazzi lil Ultimate ta' support tagħhom u l-magna Thank you tal-kafe, very much. daqs nofrilkom kafe. Yes. Nokla, dizin tal-karzu logo, Nokla tamal ukoll wedding invitations u insomma fost ħafna affarijiet Design. oħra. Everything design, Nokla, guys. Customized Nation, by the way, insejna ngħidu l-karti ġodda. Il-karti mazz Dan ġdid. huwa season 3. First episode, season 3, guys, First intom. episode. Material tagħhom. Apposta hi, mela, U mela. intom l-ewwel guest ta' Guest season ta' 3 season u 3. minnhom ħajbdew jidher kull ġimagħtejn. Yes. Okay? Ibku. Ħanibdew nagħmlu kull ġimagħtejn fuq kull ġimgħa, guys. Apposta daw, apposta. Biex jekk Okay. id-dehni, Abigail. Okay, home. Alla Mara of Decorations, CMYK, we love you. Joseph, thank you very much. Daħanna platter. My God, guys, daw il-platters, ġifiri. Mal-kafe ħanofru l-kom donut. Jesus said daw Mela. il-donut. Yes. Daw id-donuts. Daw id-donuts, daw donuts partikolari. Donut King, ta' Donut King. Il-kelma donut tista' tmur f'ħafna postijiet bihom dawn il- Country Terrace, Sta taraw. Country Terrace sponsor ġdid li għandu Yes, restaurant Għawdex. tal-ġen Għawdex, Looking forward naħseb ħafna vera minnkom jafu, tajjeb. beautiful place, U l-ħar fantastic guys. ħaġa online intimates. Jien għandi ħafna mistoqsijiet fuq l-intimità, preparaw ruħkom. Alright, tibżax. Online intimates, ħantukom rigal Malta online Mela, intimates. mela, U mela. jekk intom Ħedaj. tixtiqu tixtru xi ħaġa jien ħanixtri għal-Christmas. Yes, minn onlineintimates.com, tidħol? tinsewx guys titlu onlineintimates.com, għammil code TAKE2, kollox spellu żgħir, TAKETWO, kelma waħda, u għandkom 10% discount. Ok, ċettina, Yes. ċettina, tħol ixtiru xi ħaġa. ċettina right? miex. Ħalli għal ċettina, ħalli għal YouTube, ċettina. Taqbas ma ċettina. ċettina l-Christmas hekk, prova xi ħaġa ġdida. Isma, jena l-lebjat nara ħadaq xej on fire. U naħseb li dijek l-ewwel waħda. Go for it! Go for it! Jena nisapportjak. Mela, tħobb il-komunikazzjoni verbali bħala dirty talk. Top il-komunikazzjoni verbali. Bħala dirty talk. Inti tħobb la. Allora kif ħattu Attenta Lara, attenta, brava Lara, brava. Prova nibdawara fuq attenta Lara. Jina Irrispondi. għedha l-esta biex nara kif ħad titħol għalija. Tittakila, Abigail, just in Neil. case, just in case. L-ewwel saqsinu mbagħad la jisti ħares wiċċi, Ħares rajtu? wiċċi. Rajtu, baxxi għajnet, għax jisti li saqsini, rajtu? Guys, isma, innu taw xed tamel Abigail, min kollu xed tamel biex dawar il-mistoqsija. Mela rispondi. Iva. Deflecting. Iva, Lara, Iva. Iva, vera. Top il-komun, int kif taf, sorry, Iva. Iva vera. Isma, jena taqsejtek. Mela, mux ovvjaħu. Mela, non Bħala il-komunikazzjoni verbali bħala dirty talk. Iva, Iva. Skont min, titkun taf tamlu, għax ġili kun hemm nisti kunu naqa. Maġa skont min. Mux kapaċi għamlu għat inħas naqa off. Mux set mur Mux xi bus driver Eżatt. għaddejja. Skont min. Mux set mur Mux set mur toħroġ minna. Tara kif xil-bas. Mur il-grocer ta' glutini French loaf jgħajna. Lew. Le, ma nħobx xaħat li ma nafu. Xaħat edha miegħu fir-relazzjoni ta' mħabba. Għax inta skont min. Ma Mux kultant jista' ovvja. jkollok Le. komunikazzjoni verbali normali u tifhimha bħala dirty talk ukoll. Ejja, of course. Il-Malti, il-Malti. Dik tiġi. Ifem aħna Il-Malti ħelu. aħna Ġieli ma minna tkunx program tista' siħek. tikkontroll. Min imissu. Min imissu. Ġifiri. Le, ma yes. naħseb fehem li mħabba hemm spazju għal dil-ħaġa. It's playful, oh, it's playful. Inti tiddeja, inti. Mhux dejjem ġieli wamma. Ġiet Ġili tiddeja. tkun imġebda. Ġieli Imġeb, tajdu tkellem li ġeb. Għax imbagħad hemm livelli ta' dirty.
Xi għamel? Hemm livelli. Hemm livelli ta' dirty. Għana kultant, per eżempju, jkun hemm ċertu dirty talk li ma jkunx adequate għax inkun production mode. Skont il-bordata li tkun. Skont kif issibni fimt. Għaw kemm minn diffiċli joħ. Ejwa dina protokolli. Nota l-kelma protokolli. Bil-manual, Illum page 70. L-lum il-protokolli mux tajbin. Isma' u dbati bil-menstrual cycle, bil-menstrual cycle dbati inti. Bħalissa d-deja bil- Tipo il-mood changes u hekk. ma dawk jiġu wara l-breastfeeding, dawkar. Meta ġub noħra. Il-post-natal shift, mood swings ġew wara l-breastfeeding. Ma nabettu għallura b'daqsek, we have to normalize it. Le, listen, I share my period calendar. Biex kuħed ikun jaf. Ija. Iġi taffetwa ħafna inti l-PMS. Ġara le. Normalment is-sik jieħduh ta' min jaħdem miegħek int mhux. When you say share your period. Share my calendar. kunu tafu li hemm il-PMS. Kunu jafu li jiena mhux qiegħda taqf Minni, Ma tixxerjax she il-kalendar. doesn't need to share nothing. Ma jaraħx il-kalendar. No, Għasikun jaf. you can see it coming Ma from l-intorni miles away. Aħna l-4 people. Kenna code. Il-boys fil-4 people waqt Giselle kenna code. Ma nafx jekk għandix ngħidu. Ma min kont? ġadni, Mux inti kont boy. Kon fil-4 people. Bleeding Dragon, Bleeding konna jiena Justin Steven. We, bħala 4 people at night. Le, mela bħala 4 people kien hemm id-diretturi konna jiena Abigail, Evelyn u Eżatt. Rachel. Sewa. Eżatt. Imma mbagħad kemm in-nistana Justin, Eżatt. Steven. ġadni għandi. Allora meta konna Mirko kien daħal. Mirko, u konna nkunu ovvjament. nafax malli tibdawa. Lex, il-nisa kienu kollha f'daqqa. X'kienet il-code? Bleeding Dragon. Imma vera, nisa intkom in-nisa. Aħna dejjem standard. Taf jekk ġej hawnhekk, oħa nintaqa' ma' raġel, normalment jisibu l-istess. Jekk ħad idħolu. Ma' urġi li kollhom il-PMS symptoms ukoll. Nej, mhux qed Għal-botus mill-mike għallim. Sorry. Ħanajdlek. Urġi li kunu moody, mhux qed ngħid għalik, babe. Jien ġieli Int m'intix moody? Le, very Easy. standard. Yes. Jiena skont il-tiġi fajt ġieli nkun mudi, ma' Abigail tkun taf. Abigail, per esempio, l-arġ li diet kien Carlos, ikonna. inti kull-jum bil-PMS. Imma żomm sekonda, l-arġ li diet li kien ikonna fil-take 2, konna ġieli l-take 2 spiċċa, tiġi la tajli, sorry ta' tal-bira, għax kelli jekk indunajt. Imma kemm hu sabiħ li tajt. Inti kull-jum bil-PMS, dak mhux PMS, that's his standard. Antipatku. Antipatku. Imma dejjem l-istess, dejjem l-istess. Nidġidu fuq ġiġa affarijiet inu Carlos, jon kun bil-PMS, jon kan kun nidġilit mal-parti. Allura, u jgħalaħħaw. Jien nidġilit mal-boyfriend u jgħalaħħaw. Jgħidi għaw ġilit innum. U jien. Tum vera proud u xħatajt ġildet. Ninduna. All right. Probabli u jċempelli, u jien nċempelli. Kulħadd iċempel il-Carlos. Kulħadd iċempel il-boyfriend staħ iċemplu lili. Ġibdu ma. Il-konsulent. Ma bidel xejn mela minn dak iż-żmien. L-istess, Lara anti missek. Jien nistaqsi mistoqsija. Ejja. Ġeċa Mela waħda jiena hot. ħan nistaqsija lil Ninu. Il-Neil? What does she want to find out about you? Liema superpoter Allallu tajba di. tażel biex ittejjeb l-intimità. Tajba ta' vera. Superpoter Superpoter li tixtieq kollok biex biex ittejjeb. ittejjeb Easy. l-intimità. Mela, nirranġa kieku, nissetja l-mużli kollaj. That's the best you can do. Kemmi tajba. Dik li nissetja, Jiena nissetja. mhux dik kont ngħidlek. Niggerja lila kif irrida jien. Konta lejk u tkun trid. Fimta? Eżatt, anzi, inġer, jek għandi superpoter, niggerja ħatamel Dak li tixtieq jiena inti. nixtieq. Illa kemmi tajba. Lara, this is a must. Tidar tkun trid. Għamma spotlight ta' faħfur. Kemmi tajba. Jek kien xi dubju li dar raġel mhux tajba għalik. Ah, u intelligenti, dar raġel intelligenti. He's a mentor. He's a Thank How you. sweet. Master Għandek li- mentor kemm ħelwa. Tistaqsija li terġa'. U mbagħad wara nixxerja maħħax tixtieq kieku ta' ej li x'tixtieq. X'tixtieq?
Lara. Naħseb it-temperatura tal-AC nikkontrolla. Għalax. Il-barkwit. Lele, jien nixtieq nagħmel. Lele, somna. Li nixtieq jagħmel appell. Ejja naraw l-umanità x'temmen li hija. Le, di problema. Le. Jien naqbel. Għadek ma tax sejjer. Ħajja, fejsejjer. Jitħoss il-bart u nħoss il-ħana. Imma kemm estrem? Ejja ngħidu nagħmel Kem lejsi. tamlu, 18? 18. 18 ħażin. Jekk jiena ngħidlek. 18 biex tagħmel is-sess ħażin. Ħalli jispiċċa sentenza. Ħalli jispiċċa sentenza. Jekk ngħidlek li jiena fl-aqwa tas-sajf nagħmlu 28 inqum filgħodu tgħidli reżżaħtni marratni. 28. 28, dati xoqla raħari ħdejja, fuq jediti l-ara, anki jedisemmilu 28. 28. Mux vera, jkun 26. 26. Għax mal-ħin meta sibni riqda d-baxxilu. Ġifiri, Lolli. waqt dawk il-momenti xikun. Ġeneralment jaqbad lejsi u attenċi tejt għax it-tfal jaraw dal-film. Noħdu naħtem. L-axħar li toqta tikazza l-momenti huwa t-temperatura tal-AC, pero ġili jkun Teffetwa da. Teffetwa. Lejn Imma dik problema, ħna taġi. Ara, ikun hemm żmien fejn tant ma nkunx nifla fl-aqwa tas-sajf li Fatti jara bit-t-shirt qiegħed. Ammur, unorqod kamra oħra fl-AC u ninżel isfel. Għax, ma nkunx nifla f'nofsa lejl nqum u nibda ħossnijiet noro. Ejja, 28. Nistantikom piece of advice. Iva, yes, please. Għamluħa 18 u inti uża Tatta. kutra. Ma tarax. Għala le. Salim niri. Norqod bħal imiftuħ nispiċawnek juġali grisnek. Dejlek tgħidli marratni. U ħagġa tal-ħagġeb kif demen umma nifla. Ma jena naħseb lejsi ma jaqbilx miħaj, ta' nisista d-dejja b'd-teorija. Saqsi waħda l-Karl. Għamil inti, I am ready for, I am steeled against you. Jek titħol. Mux dejjemek. Liba moment forma minn inti l-lum. Kiju kalek ta' zan moment. Tajba dil-mistoqsija nil. Għanilek fil-verità inti l-karattru dejjem ikun erja temmek. Ma U ċertu titażel wieħed. potenzjali ikunu għedin ġofik un bat kif kem tużom. Pero inti t-missir iżaj. Allura ġi moment fej kelli nikber f'daqqa. Kem kalek żmien? 21, jisu għetu jħor. Pero jiġi xok f'daqqa f'ħajtek. Kif f'daqqa ma kienx mistennija. Within few months. Short. Pero jisu mbat dejjem tibda taħdem, naħseb, to prove yourself. Eżempju, kien fi-stadju ma tinkun ta' nibda karriera. U dejjem għajt navvanza, għajsti. Biex jina niprofa li l-nifsi li jina nissa nasal u jina indipendenti u jina mandi bżon nimmur fuq xaħat biex jieħu ħsiebi. I can do it on my own. Fimt, jiviri, u dejjem wasalt. U taħseb il-mewta missirek li sawritek f'din il-persuna. Għax naħseb li fil-verità meta tkun iżda meta jkollok xaħat tu rifer, dejjem tħossok li hemm xi ħadd warajk li jista' jgħinek. Meta titlef dik il-persuna li hemm xi ħadd warajk, anzi bil-maqlub dejjem Huma kienu close imma ħafna. Kontu close. Iktar kważi nħoss kont inħoss dover dak iż-żmien li jiena rrid inkun hemm jekk hawn tiġi bżonn xi ħaġa u fil-verità dejjem kont. Allura rather li one fine day fil-lin tikber tisib id-dinja ta' xogħol qudiem u dejta nibda naħdem. U bada għoda tiskopri li you are alone. Fimt, you have to make things work, you have to... U fatti l-ewwel dar li kelli, dakar minn xell. Konti mur ix-xogħol, minn poġġi ma tal-maintenance u nissaqsi eżempju kif jgħaddu d-dawl, kif jgħaddu l-ilma, kif jgħamlu. U għamilta waħdi, fimt. Wow. Fl-off tiegħi konti mur, nisma l-opinjoni tiegħek, nisma l-opinjoni ta' kulħadd. Yes. Fimt, u dak li jottalija, eżempju tiegħek għabżon nħossu daqsxejn komplikat għajjini. U ma tiegħek naħseb naħdem, għana naħdem kifet jgħidli Carlos illum. Fimt, u I make things work. Demek kollha. Għax il-nickname ta' Neil MacGyver. Veru? Le, Vera. dejjem nemmen, dak, jina nemmen kollox matematiku. Whatever, kull kwalinkwe somma li tista' ssir. Oh, he's very logic. Just poġġi kollox biċċa. Nista' ngħid xi ħaġa milli qed tajt int nagħmel analiżi. Għax jien ħassejtkom taqblu bħala koppja. U naħseb li ħassejtkom taqblu sa nisimgħek titkellem għax
inti kellek bżonn f'ħajtek softness u Lara hija persuna b'qalb kbira li vert she can hold you and she can give you that affection. U inti għandek ir-reżiljenza biex tkun ma' xi ħadd li huwa demanding daqs Lara. Fimni? U strong ħafna. He's very strong. U inti loving ħafna. You know? Immense. Jistek, naf li ma nafx xintemba, pero she's very different. Ġiviri, ħanna t-nejlek, jak tejli taqblu, vera ma taqbluħux. You compliment imma diki, ma taqblux, ma you fill each other's gaps. Ma anki xis, ma eżempju, ma ta' insertajna. Imma tħoss li ġobbet naqa softness f'ħajtek? Ej, feħe, isma, jena, soħni sens, naf inkun ek. Le, naf. U fil-verita, jena romantiku ktar minna. Ħafna. Ġeveri, when it comes. Le, naħseb Pero jena ma ħażin. ninkwetax daqsa. Le, naħseb għatta ħażin softness jiena. Għax inti tidher persuna li jekk hemm xi ħaġa tagħmilha inti u m'għandek bżonn il-ħadd. Definitely. Imma naħseb Lara rnexxiela tiftħek li tappoġġa nqa' fuqha. Naħseb iktar tappoġġa fuqi, fuq ċertu affarijiet. Ġifieri xorta għadek ma tappoġġax fuqha, xorta. Le, ara, ta' fejn appoġġa Does he ask for fuqha, help? jekk eżempju. Le, he never asks for help. Dika, Il-ħaġa li Lara mela, Nil, kif inti? All right. Għandek xi ħaġa u mhux qed titkellem fuqha u nibqa' nifittaħ li nibdu nħoss nifitta. Sakemm eventwalment impoġġu bil-qiegħda u ngħid Istra ma għallix li hemm problema, rrid noħroġ ġejjin minnu. Imma affarijiet għandek kien affarijiet affarijiet telepatija li nduna li ġara xi ħaġa. Affarijiet ta' xon, kemm jista' jkun ma jemx affarijiet l-oddar. You resolve them, fimti, kollok bżonn il-ħin. Imma li kollek l-appoġġ naħseb hija importanti. Imma ngħidlek, ikollok l-appoġġ jekk għandek bżonn l-appoġġ if you can sort it out yourself. Inti trid dejjem tħalli l-vacuum f'ħajtek u trid toqgħod attent li tħalli l-vacuum. Xi ġifieri ma naqblux fuq għaddin. Jien pereżempju persuna li nemmen ħafna fil-psikoterapija pereżempju. Anka jien. Iva, temmen fil-psikoterapija. Però jekk inti. X'inhu l-vacuum? Ara, jekk inti tajjeb għandek bubble nadifa mill-problemi, keep that bubble. So you go into that bubble and you're without problem. Jekk inti ħataqbad il-problemi tiegħek waxxar idhom kull imkien, iżhom il-bakterja, ħadmur kull imkien u ħassibu infettat. U moħħok għandek miżejjed naddaf, jekk jiena ngħid ħansolvi din. Għandu biċċa. Sada u l-5 minuti, ħanti 5 minuti nsolvija, wara kemm nidħol fil-vacuum tiegħu u ninsa kollox x'qed nikellem fuqha. Jekk inti ħatmuru toqgħod tgħid minn kollu. Għandu raġuni, ma mhux kulħadd għandu l-karattru tiegħu. Imma għax jien issa ngħid stop. Daqshekk, I close it. Ma jina li dem ħassejt dil-enerġija ġo fik, ma moħbija, ma contain. Dikon, the other hand. Nil resilienti, So I'm listening to that, and I say, how immense. interesting, and that's why I think you complement each other so well. Jena anka per kolli problema ċempilu ngħidlu Nil, illuminani, you know I have one of those. Yes, we do. Explosions. Yes, we do. Jgħu nusa Kuluri ma kullimkien. Yes, we do. Imma jena xilu, per eżempju, fitlet kelmiet bizda. Anka ma li nisma l-kelma, babe, ikkalma. U koll jena xilu nkalma. Vera, vera, vera. Kapaċi għandu l-muftiħek ta' moħħi għal xi raġuni, jena xilu vera, nibda nara ċar nerġa. Jien Carlos ġannet kellem ħażin in ġeneri. Imma mbagħad meta Għaxileta, ejja naqtaw. Imma mbagħad meta jkolli problema personali, vera kapaċi tini dawk il-ġiex 3 sentenzi. Vera. Li vera tfani f'posti u vera napprezzali. U kollha ftit problemi personali darba fil ta' jkun xuar. Darba fil. Vera, għandu qualities. Le, jienu Lara għandna ħafna. Għandna ħafna naħseb comments. il-verità, inġem minn artistiku, ġifieri, u anki, inti naħseb li kollna rak naqra babbling. Inkom tisplodu. Babli kelma vera pulita. Flokkejt ħaġa oħra. Sploduti. Imminti babli u koll, ma turix, inti ġewa. Imma jina I contain. You contain. Dik differenza. Ikun hemm momenti fej nerħu nuħu bazz. U le, u daw ġifieri Nuhu pjaċir, naf nuhu pjaċir nemmen, jina jem nemmen f'dik il-filosofija, work hard, party hard. Ġiviri, għan jidu biex jidu pjaċir. Go big or go home. Dik għanzi. Dik il-motto. Dik il-motto, go big or go home. That's a very cool Kemm motto. intom tal-ġen. Carlos inti. Jieni misni. Mela, Min imissu. Min imissu, okej. Mela, ħammur ximkien, komment differenti. Lara, tikkonsidra, sa naf li għandek il-nilu għek, imma tikkonsidra AI lover jew animated sex doll. Il-Lara sa' sejta. Saqsi lilek? Saqsi lilek.
Tikkonsidra. Le, mux lili. Ma Lara. Illa, asna Kieku f'sawwa Qabel ma ġepali. tqajt Manil. Qabel ma tqajt Manil. Eżatt. Qabel ma tqajt Għax Manil. insertaw koppja datnej, mux tagħmel. Mela, ħanajdlek, jiena nemmen ħafna bisħieħ li s-sessualità fejn tidħol l-intimità ta' sess tejn ħafna biex tiftaħ moħħok, sewwa? Sewwa. Dik nemmen ħafna fija. U spiss nitkellmu. Can you dwarha. elaborate? Jien naf pereżempju meta jkollok sexual frustration, Aha. ma taħsibx ċar. Dak fatt, eh? Ok. Jina Sewa? ġilet, jina Mela, kikun hemm sexual frustration, naqbel miegħek. ma naħsibx li tkun iffukat sew sewwa. Vera, vera, Ma vera, naħseb kulħadd jaqbel fuq għal Naqbel. Speċjalment naħseb aħna l-irġiel. Le, le, anka nisa. Definitely. So, Inti meta wkoll, ħafna. Le, meta jkun hemm- nisa u kol, ta' Aħseb wara minnu repressed, minnu mizmum li esprimi sessualità tiegħu. Per eżempju, ħana minna program, fil-program mhux qed nagħmel reklam ta' imma biex nispjegalkom li fil-programm kellna Sorry. għada li għu doq il-WhatsApp ġibiri. Għed titkellem fuq il-program, ta' Lara. la waqafna ħanisol. Kien hemm xi ħaġa. Insomma Ah, dis-sola. guys, u da kollu ġara fuq tekila wieħed. Innu taw kull ma ħadna tekila Mela ħana wieħed. Eġa, Lara. Ħamdu U mela mika wieħed jien. Kellna program aħna. Jien le. Oh, ejja, kemm nagħti l-weraq hekk. Għara, ejja. Issa da' se titkellmu, xe kemm titkellem ixxarrabu Lara. biżen, kemm ittihom xi xorbu biss daqsek. Mela, kellna program fuq il-coming out. U hemmhekk fimna ftit fuq il-frustrazzjoni ta' meta m'intix tesprimi s-sessualità tiegħek. Imma dik ma tsirx li hija ġast Għandek l-identità le, sessualità. Li inti iżomm. Aħseb wara m'intix tindirizza. Aħseb wara m'intix tindirizza is-sessualità tiegħek. Kemm frustrated il-biċċa tax-xogħol. Ġifieri, let alone data side. Let alone inti fil-ħajja ta' kuljum li tittamel, it's an activity of daily living is-sessualità. Ġifieri anke meta qed nindirizzaw il-pazjenti, rridu nħarsu lejn il-pazjenti holistikament. Mhux ġas li tinħasel, li tiranġa xarek, taħsel sninek. Sessualità. Li ma nitkellmux fuqha fil-verità, għax huwa suġġett vera tabu. So, naħseb li. Għaliex tabu? Tabu, hemm bżonn issaqsi tabu għal xu tabu. Le, manda timbidel. U qed tinbidel bil-mod il-mod. Mhux kull meta tissemma xi ħaġa sesswali kulħadd irid jagħmel ċajta fuqha u hija tagħmel ċajta. Imma tagħmel ċajta fuq għax inti s-sessualità ġiet demonized, stigmatizzata over 2000 years of. Imma il-puntu kieku jkollok. Kieku m'għandix relazzjoni u jiena persuna vera ċużi intimately din ħod minn dawk li noqgħod nifissa fuq mart sesswali u dun affarijiet sewa. So f'dak il-każ iwa jkolli Imma taħseb li tista' tiġi eċitata bejja l-lover. Għax is-sess mhijiex just il-penetrazzjoni naħseb jiena psychological. It's very psychological, Imma l-fatt li tkun taf ma nafx, qed nipprova naħseb jiena kieku kif inħossni. What do you understand by AI lover? Nibdew minn. Okay, AI lover, nagħtu definizzjoni. Anything, xaħteti kien bħal taħer, dak il-film. Bħal taħer, istra fiħet naħseb. When he fell in love with a robot. I can imagine it. Per eżempju, l-lum konta tinkellem mill-Annalis mifsut, l-attriċi. U għalt li kella konverzazzjoni sħiħa maċċa ċabċipa l-Annalis. ċabċipa l-Annalis. Imma għalt li kelli konverzazzjoni sħiħa maċċa LGBT. Iva, jien vera namela dik. Taf kif? And it anka feels real. Għax jiena bħala persuna neċita ħafna ruħi bil-intelligenza ta' dak li jkun, tal-moħħ. Avoli għamma tibda tkun taf li da mux vera. Palissa, But still, it's engaging. Palissa, if you do some research, ħadda kont nitkellem mal-ħabib tagħna ta' online intimates, they are actually researching AI animated sex dolls. Bil-fors, mela għandek. And they are moving fast, ġifieri daw l-affarijiet. Mela għandek persuni fejn għandek pereżempju koppji illi hemm il-partner pereżempju illi huwa marit terminali. Mux xorta hemm min-nida, forsi ħaniġi attakkata fuq għadin, imma hemm min-nida l-partner li ħor ukoll. Mela da ma jħossux komdu jmur ma' mar oħra ma jrid jaqleb biela, ovvjament hekk għandu jkun ir-rispett. Però xorta he's meeting his needs. Hemm il-pornografija, hemm daw l-affarijiet. Jien naf persuni li għandhom diżabilità fiżikali. Allura m'għandhomx jindirizzaw is-sessualità tagħhom. Isma' Mirko Batli, it happened already, AI pushed the human to commit suicide so he can love her forever. In USA. Yeah, smajta dik il-kas. Kien tifel. Istra.
Astra U madonna. għajda d-għajda mux AI. Għax smajta l-istoria, ma jodin no. Isma, guys. U tgħidu li AI is not gonna take over the world. Of course it is. Of course they are. Of Mit course sena it is. oħra, aħna d-dinja, mux sena l-fuqa. Mela, min jaf Jekk it-Maltana. mit sena oħra. Le, ma stenna, jiena t-najt, li kiku jek nerġaw niġu mit sena oħra, jiena naħseb li ħankunu isna in-nis ibnew ħaġar im jiġu issa. Le, nistaqsa xi ħaġa. Le, ismani, immaġina. Aħna ħankunu nista ħaġar im, u nista mit sena oħra ħajkunu aħnissa, Isma, l-iżvilupp. Li ħamorru, għemmu najdu. Abigail, it's much sooner than 200 years. Much sooner. Social media edha Much sooner. taċċelera ħafna l-iżvilupp u d-differenzi. Għax inti dak li qed jiġri, kieku jien m'għandix il-social media nkollu mwaħħal miegħu hawnhekk nkollu jgħid li x'qed jiġri naħlu tad-dinja, kieku ma Għandek idea. Jina qabel ma mort eżempju l-Amerika 20 sena ilu, ma naf li jeżistu toilets li kif tmur fih jibda jiflaxja waħdu. Għax hawn Malta nkun tieħ bis-sieq biex jiflaxja. Mhux hekk? Dak iż-żmien Public toilet. Yes, Le, yes. qed ngħid affarijiet sempliċi. Ejja, ma veru. Illum il-ġurnata, li jsir naħal tad-dinja jinnafu issa u nipretendi issa fidi. Mela din daqsxejn. Għajt il-min. U l-affarijiet għan nfaħu Isma, fuq l-ara. għamila naqħot, Għarrej, tajja. Ara. Di mhix kompetizzjoni. Mela, għad tibbenefikajt minn xi ħaġa li nġabet mod mhux etiku. Għad tibbenefikajt minn xi ħaġa. Le. M'għandekx ċans. Kont ngħidlek wieġba wara l-break. Fuck it. Ok, Issa, satta, le. Spjega ruħek, mela dawek. Ġifiri, jek xaħġa fil-ek xaħġa li mux etika. Jow li taf li fuq wara l-affart mux etiċi. Ħanajt li kiena nerġa' ngħidilkom jien persuna ħafna ta' protokolli, sewwa. Ġifieri jekk hemm xi ħaġa li naf li hemm riskju li mhijiex etika dil ħaġa, iddejjaqni u nibqa' ninkwita fuqha. So, ma nafx naħseb illi there's a fine line fuqha dil ħaġa, x'in kellha nkun qed inkun wisq subajja dritt sewwa qed ngħid le, imma ħriġt ek sparata fuq il-le, għax qed naħseb fuq affarijiet ħafna ikbar, ġifieri. Imma noqogħdu sejrin sewwa. Lara għandha ħafna protokolli u etika żmu daw. Naf li hekk. Jiena inqas minna, għalhekk nibbilanċjaw. Imma, then again, per eżempju, li kien hemm pazjenti li jgħidu li isma' vera nixtieq intik present biex ngħidlek thank you. Technically speaking, inti m'għandekx taċċetta legal mand pazjenti. Ma kind of. Ma mhux barra mill-etika wkoll. Is it? Why? Fis-sens, pazjent li inti ħatħsibu u forsi salvajtlu ħajtu jew għamiltu ħajtu ma ħajja. taċċettax rigali sa fejna fejna. Imma li kien hemm pazjenti li tawni xi Les, Però hemm ukoll eżempju. hemm kuntesti u kuntesti Kuntesti. naħseb. Tista' toffendi ħinek nixi ngħidlek isma'. Imma hekk iġi għandek ċaħtu jgħidlek isma' jaħnejnek. Kellimni. Ma kemm diffiċli din mistoqsija vera. Som sekonda, Jien ma ngħid nindula kemm fiha toqgħod. Jekk jiġi pazjent. Qed toħodha fuq Jien ma ċertu. Ħatta fuq livell Eżatt, ieħor. għax hekk inti jiġi pazjent u għati salvajtlu ħajtu jew salvajtlu l-missieru għat toħosib u wara li. Dik orra, ma jiġi pereżempju tkun b'sitwazzjoni naf politically exposed person, li jiġi xi ħadd jtik rigal, dika differenti. Differenti. Jiena għalem mort moħħi għalem. Imma sadik, ħadd jgħidlek isma' għandek bżonn għajnuna jekk għallimni. Dika differenti wkoll. Dika ħaġa oħra mbagħad. X'tagħmel inti? Jiena naħseb però jekk għandek politikant, pereżempju, li qiegħed hemmhekk biex jinnaf jgħin in-nies huwa dmir tiegħu li jgħin il-poplu le. Eżatt. Imma mhux one on one. Imma not one on one. One on one problema x'għalhekk ħanibqgħu bil-pjaċiri, bis-sistema tal-pjaċiri. Eżatt. Sistema tal-pjaċir. Issa jiena Jiena sa tfejna fin. Between two worlds, Fejn ġifieri. għod. Parti minni le, ma rridx nieħu pjaċiri, ma rridx Le, ma sekonda. Nistanna sa Ija, ma. Ma rridx inkun parti minn dik is-sistema. U mbagħad parti oħra minni tajt isma' din is-sistema. Le. Inkella ħanibqa' barra s-sistema. Qed issemmu fuq livell politiku. Le? Il-politika tippromuovi li l-anfissa li tkun viċin in-nies. Allura kif qed tippretendi li tkun as simple AI simple li tmur bħal cashling hawn? Le. Met inti jekk inti. Il-politika Le, ma tistaqdid li- mira man-nies. Imma lix il-politiku għandu jgħin li u mhux il-taħdejja. Le, il-politiku għandu jgħin Għandu jgħin il-kulħadd il-kulħadd. full stop. Imma ovvja ma jistax jgħin Jien ma il-kulħadd. naqbilx ma' ħadik. Inti trid Ma mhux tifhem hekk għalhekk l-esiġenza qiegħed hemm tal-bniedem. Jien ma naqbilx ma' Le, il-politiku jien ma għandu jagħmel nemmenx li il-policies. l-politiku għandu jgħin il-kulħadd. Issa- Il-politiku għandu jassekura illi joħloq is-sistemi Iva, 100%. li jaħdmu sew għal kulħadd. Naqbel Eżatt. miegħek. Għaliex jien għandi Eżatt. bżonn ninkempel xi ħadd biex Temmen jew Ċampix- ħafna grey areas fil-ħajja. ħasgur li ħafna grejjer. Allura min ħajtekel għal grey areas? Jekk jiena tajjeb eżempju għattu ġani siqi, tajjeb,
U għaw tabib għal-pala ta' CEO, l-koppa u għamux għal-qasba ta' siq. Għara x'nagħmel jien għal-qasba ta' siq inferfra? Mux irrit immurant min jgħamil id-deċizjonijiet. il-head of department. U jgħini fejli, ma rrit immur jgħina biex niġi. Le, imma inti għandek bżon tagħmel hekk għaliex is-sistema ma taħbtimx tajba. Is-sistema jomana, m'hemm xejn uman li huwa xi ħanejlek waħda. Kull ħaġa ħajja. Tajjeb, jiena nagħmellek ir-riċetti. Biex tagħmel riċetta u inti nexxilek tagħmelha bħala x'irrid nagħmel nuża kollox tal-bott. Għax dak huwa dejjem l-istess. Jekk ngħidlek uża ta' dama friska u uża basla, tajjeb, għaw ma nafx kemm il-tip ta' basla ħamra, basla bajda, basla ibsa, basla rqiqa, basla fija raqsek ilma, l-istess ta' dama rqiq, ta' dama ħafna ilma, ħafna. M'hawn xejn li tista' uman ikun dejjem l-istess. Għandu raġun kien. Mela allura tiġi xtejli li ma jistax immur inkellem il-min għandu il-poter biex jittek jien li għandi bżonn. Jekk hemm problema f'dipartiment u d-dipartiment he's not taking action illi jitranġa fija l-problema, tittur il-politiku isma' hej, għandek problema hawnhekk. Kiva, sekonda. Tajdlu, hej, U jekk il-sistema li mhux qed timmanage, li suppost timmanage inti mhux qed taħdem sew, jew ħatwarrab jew għax hekk differenti. Imma ħansaqsik xi ħaġa, Carlos. Jiena nifhem x'għattajt int. Għax il-problema li għax mhux kulħadd jaħseb bħalek il-pajjiż. Imnejjek? Biex ma ngħidx kelma oħra. Imma jekk xi ħadd li nħobb għandu problema ta' saħħa. Imma dik differenti. Jiena ħanibat email il-Ministru ta' saħħa. Hemmhekk eżatt mort jiena ma ħanamela. Ħażi imma fil-kuxjenza tiegħi jiena li dak il-pazjent qed ibati u ma nurix. Ħana ċaġa, imma nħossna ħażin li nagħmel għax imbagħad ngħid taħdejja li m'għandux. Għadu qed jistenna fil-lista biex jagħmel operazzjoni. U ma jistax jagħmel l-email. U mhux Abigail li kienet taħdem f'xaraba. Abigail, taħdem mentalità. Taħdem mentalità. Bażwija. Naf. Għax inti ma għandek għal xi. Int għaliex għandek bżonn tibgħat il-Ministru. Għax jekk int għandek sistema tajba fej kull individwu fis-sistema qed jagħmel xogħlu. And every step works as it should, which is what the minister should be doing. Il-Ministru li suppost qed jagħmlu l-Gvern illi jkun ċert li għandu sistema li kulħadd qed jagħmel xogħlu, jekk dak l-element mhux tajjeb aqtalu rasu ġib xi ħadd ieħor. Għaliex mela jiena suppost għandi weġġajt saqajja. Ma m'hemm xejn ħażin billi persuna fil-komunità tinforma lill-Ministeru illi dak id-dipartiment mhux sejjer. Imma l-problema li għandna aħna Malta jiena nemmira. Jiena nkun onesta, naqbel miegħek, imma jekk jien pereżempju għal ħares qatt xi ħadd li nħobb għandu problema ta' saħħa. Ħanitlob pjaċir, ħanitolbu. Qed inkun onesta. Ejwa, mela. Ħanitolbu. Imma imma ħażin li nitlob pjaċir. Ħajlek għaliex. Għax jiena ċittadina daqs kulħadd. Imma inti titlob U għax jiena persuna li kapaċi. Inti titlob pjaċir għax hawn is-sistema Eżatt. qiegħda ddiżinjata biex inti titlob pjaċir għalli tihom is-saħħa. Eżatt, problema. Għax inti għandek sistema li taħdem sew, m'għandhomx saħħa. Ajma nħlibt, moment ħlibt. Nilu ħammorru break. Sib domanda ħadd. Stenna. Għax idejw tagħmel argument tfottiju li. Le, vera anzi, vera tkellim tajjeb, Carlos. ċabċib għal Carlos, kan kellim tajjeb. Għaxi għal Carlos. Ħares taħt il-mejda, ħares waħda taħt il-mejda. Ħares waħda fuq il-mejda. Mela, Stenna, ħaj konkludi Nil. U Lara sib domanda ħod biex natu qabel il-break, ok? Ek. Le, minn hemmhekk. Ok. Ejja, Nil, konkludi. L-ewwel domanda tiegħi kienet li saqsini Carlos. Inti spirituali, jien naħseb li iktar spirituali huwa li tagħmel dak li għamilt inti, li tgħid inti. Jekk issa jkun xi ħadd jiġi minnek issa jkun, imma jekk inti tista' tgħin lil xi ħadd, jekk inti tista' tgħaddi kelma għal xi ħadd, jekk inti tista' Imma mbagħad hemm ħafna nies li mhux qed jieħduha dik l-għajnuna għax mhux kapaċi jibgħatu l-email. Imma jekk inti nintaqa' ma' xi ħadd li tista' tgħinu, mela allura bl-istess raġunament tiegħek tajjeb nintaqa' nara xi ħed jaqsam bil-mod u ngħid li dak kulħadd jista' jgħinu għalfejn għandi ngħinu jien. Imma stenna, back to the question, x'kienet il-mistoqsija? Differenti. Xaġa mhux etika. Tieħu xi ħaġa, ġifieri gifts u dawn l-affarijiet. Tieħu xi ħaġa l-ħadd ieħor issa Eżatt. Ma jiena għalhekk iweġib dak il-ħin għax qed jekk jien naf jekk jiena politically exposed person, mbagħad dak il-każ le. Eżatt, dik jiena jekk tabib, speċjalista tal-għajnejn. Għax iddevjajna ħafna fil-verità. Għajnejja jew għajn il-missieri, għaliex m'għandix noffrilu xi ħaġa, grazzi.
Issa, dan mux. Imma ġifiri ma t-tobba nistaw namluha, ma l-politicians ma Għazgur li nistaw. tista, għax inti l-politiku. Għandu l-poter. Il-politiku è differenti. He's asking for trouble, Isma' nista' ngħid xi Imma ħaġa laqas biss. il-healthcare suppost. Nista' ngħid xi ħaġa kemm interessanti. Ma nafix jiena, ma I don't see the same. Konsulenti, professuri, whatever. Aħna fil-catering dejjem ħadna pjaċir bit-tip. Ħanajt l-aħħar ħaġa. Taf li l-Amerika. Għaxina kif tafhom. U inti l-Amerika. Moving to the US. Mord l-Amerika U għadu ħagġa. kemm ħart l-elezzjoni. Taf li inti l-vot tista' tibatu bil-posta. Isma, taf għalfej, għax tant jiġu jitnejkom mill-elezzjoni Bizzarra. li xi ħaġa li tagħmel. Le, naħlef. Isma, kemm imorru jifutaw għal-Amerika? Ejdinna l-percentaġġ. Il-kuntest fejn? Ħana election contest, ġifiri jekk Eżempju, l-kuntest. ħana għajdlek, ħana election contest, għax inti Malta, twied vot għal pjaċir. Allura ma tistax tidħol bil-mobile, ma tmux tuħu ritratt, u turi Għazib wara tibatu Emmek tibatu bil-posta, ġifiri tista kważi. Immur fuq taħdejjent ħat vota le, ħantik 500 euro tin il-vot, vera, faċli tagħmilha. Inti Ma jista' jkollok jkollux 500 bis-serjetà da skemm neħdu aħna l-Malti. Ma xaħna, aħna morda. Morda Politika u Malta, That's why Malta Donald Trump- marida bil-politika. That's why Donald Trump is up tobba on biex his seat. fejquna mill-politika. Issa, l-aħħar domanda naqgħu għal-break, naqtaw Jina break. l-Abigail Mumkin nistaqsija. Uwejja, Uja vera għandek ħelwa. waħda hot. Zom, Vera zom, ħelwa. zom. It is hot. It can Għalek ma get- rridix fuqi. it can get very U hot. xieni visni, zom. Le, ejja. Għandek limiti fl-intimità li mintix l-estaqbes wara l-break. Hemm limitu li mhix lesta naqbes tkunu taf wara l-break. Kafe, man l-altu. Kafe. Tlaqna. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. OnlineIntimates.com. Tobba tal-għajnejn kull-jum għal appuntament ċempel il-Lordis Opticians ta' Nasher Road, San Juan. Bedroom set at €900. Cashmere kitchen set at €499. Daria kitchen set at €399. Sofa bed at €1,350. Upholstered bed at €400. Memory foam mattress at €230. Black November, a month of Black Friday offers at OK Home. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Mela, Carlos qed jagħmlilna l-kafe. Jgħamilli riġali li. Grazzi mill-qalb lill-ultimate tal-magna tal-kafe li qed juża Carlos. Karla, għandek kemm sukkar? fuq. Jgħidu s-sokkor mal-kafe. Għawek kullħat iġu tijaw. Mela, għadda ta' donuts, guys. Donut King tal-fgura. Yes, u dawn mhux donuts normali. Thank you, Kylie. Dawn huma donuts tal-kind of normali plus l'eclairs. Urjom il-kamera. Darjem il-kamera. Għalli bombek, jissa kum. Għalli bomek. U bat għandek, sekonda, u bat għandek dawn il-donuts. The original style. No style. Le, mem, il-kamera, Carlos, mara. Imma biex turi il-kamera mek, ma nix tiġija, u Carlos, ek. Proset, Carlos. Just saying għomet naħdem fuq. Mela, għara minn irid. Daw donuts ta' vera, guys. ċat irid? Jien nieħu nofs waħda. Għed. Mela. U aqbatu hum batu ħaribija. Għandek sikkina biex taqta. Murġib sikkina, Carlos. U jena santant. Sekkin solvuhom. Carlos, fiski ġib sikkina, xieħan wieġeb santant. Lara saqsi. Jina ħammur l-ura l-mistoqsija li staqsejt Għala qabel għarek, il-break. Carlos. Hasser just go for it, Lara, just Ma jina saqsini. sabba jirġi Carlos, sa jisimak twieġeb. Jaqaw għattik corner, ja? Le, dak ma jgħaf. Carlos id-dumx. Carlos għagġel, erġu saqsini mistoqsija santant. Sa dan it-tant. Isma' kemm ma għattik nerġa' corner, nagħmlu. ja, toċo, t-tistilew.
T-cornerja. T-cornerja tgħidha. Tħossa corner. Bl-Inglis imma dik. Eżatt, cornerja ma teżistix. Le, ma teżisti għax nużaw. Ma ngħiduha ħafna. Ngħiduha. Nużaw, teżisti għax aħna minnija teżisti. Aħna. Tajni għal-eżistenza. Għax għana xefijiet jaqbdu maħna, għax ngħidu sempju nużaw klim li jkun imdawwar. Jiena. U dak li jkun ma jirrealizzax kemm ngħidu klim, eżempju, tif-forward jal-email teżisti. Ija, ma bil-Malti nistgħu ngħidu tfajta f'kantoniera, per You are asking the wrong person, għax għalija l-lingwa jaħilsa. Jina għalija l-lingwa ħilsa ġifri jek najt t-cornerja, jew titfaħ Ma f'kantonera. tagħmilx differenza. Ela ħantik biċċa dawna. La, wara tiftijem. Jiena li ħanieħu. Carlos, ħanwieġeb. Erġa' saqsini Lara. Għandek limiti fl-intimità li mintix lesta li taqbes. Għandha limiti Abigail fl-intimità li mhijiex lesta li taqbes. Ok, ħantħol filosofiku. Mela. Kellek ċans taħseb fuq għax kellna break ta' reklami. Jiena ħanajdlek. Ma nħoss li għandi. Għallum jek joġba. Delikat. Jiena nħoss li il-limiti skont kemm hemm rispett ġifieri. Jaf ma persuna għandi limiti b'ċertu mod għax jaf ikun hemm ċertu feeling ta' umiljazzjoni ma' del persuna. Mentri persuna B għax inħoss li jħobbni u jirrispettani. Jibidlulek il-limiti. Il-limiti huma ħafna iktar fluidi. So it's a matter of comfort and trust. Eżatt, ġifieri jiena jekk jiena nħobbok u inti tħobbni u hemm ir-rispett, għandi ħafna inqas limiti. Tamel sens il-ħaġa, and comfort and trust too. Taf kif? Eżatt. Comfort importanti ħafna. Xiex, mhux bitekni. Skont kemm il-tekila tieħu. U daqshekk. Le, ta' Oh, ejja, Le, naħlef li le. Naħlef. If it is the right person, mbagħad il-limiti jonqsu. U jaqsu ħafna. Tajba ħafna weġbita. Għanti għan gruppi korna kif tirrispondi. Le! Ħanara. Dak Le, tista' tħallsu ħana mal-kafe. xi ħaġa. Tequila ma jmux mal-kafe. Jiena ġieli kelli encounters fejn ma kienx hemm imħabba. U ħassejt nivojta ħafna wara. Laqas is-sess biss ma kien hemm. Le, mhux għalissa. Imma qed tirrepeti dak li għad. Ma da mhux qed Ma mbagħad hemm jagħmilni. relazzjonijiet ta' sex buddies jgħidulhom. Le, jien ma nagħmilx għalik. Mbagħad fejn tajt orrejt mela hemmhekk m'hemmx limitazzjonijiet. Le, m'għandek ċans. Ux m'hemmx limitazzjoni, xi ġifieri m'hemmx limitazzjoni. Ma nafx, imma ħafna nies jgħidu pereżempju le dak tajjeb għas-sex biss pereżempju. Le, jiena. Imma xorta naspirtu kemm comfort and trust. Imma anka sex body. Jiddependi, hawn ħafna min Jekk ma tafdax. esperimentaw fil-ħajja. Ma kemm tidda sex body ma tafdax u ma tafdajx. Are you gonna be open? Għavolli dissemmi sex body u sex bodies jek tkun single ikollok sex body, ok, għax teħx ħajtek u għek. Pero ma s-sox nifem kif tista ikun relazzjoni kollok sex body on the side. Dawk crazy people. Sex body mhux hekk fisser u Le. taqlibha mbagħad qed tiġi ħaġa sakemm ma tkunx open Le, ma ħan nispjega, Sakemm ma di tkunx- tal-limiti. Ikun hemm persuna li maħħa ċertu affarijiet tipprendihom tajtlu. Dik hemm persuna li tkun tixtieqhom kważi. Ma persuni oħra tgħid ħadi nagħmilha pereżempju. Ma nimmaġinanix nagħmelek mal-ex tiegħi Eżatt, I pereżempju. want to push that limit, ma What makes you decide to push that limit? when I feel loved and Exactly. safe. Comfort and trust. U element ta' avventura, kemm hu lest il-persuna li ieħor itik trill ta' avventura wkoll. Eżatt. Sessualment. Carlos, qiegħed out of shot. I mean, ifhem Mirko aħjar, bih out of shot. Ma fil-każ. Out of shot qiegħed idħol iktar. Carlos, xorta out of shot qiegħed. Kienet jikon id-dowla Idħol iktar. Eżattament, Sara, seta' ġi out of mhux shot. kapaċi. Aħu l-mikrofon, Ma le! Ma tfal qed naħdmu, ma tfal. Le, għax tant qed noqgħod attent biex ma missi l-mikrofon, għax kull meta missi l-mikrofon nara l-mirku jibda ħeġ id-duħħan. Isma, jiena qed nibki, sewa x'jien nimissni. Aha. Naħan ilbes Isma' il-neutrali tal-order. Titbiċċa ekle. Le. Titbiċċa ekle. Min jafx minnu hekk le, Iktar grazzi. tard. Isma, jiena nista' ngħid xi ħaġa, jiena għandi mistoqsija għal Nil. Faqqa. Li naf li qiegħdan xi ħadd minnkom, imma ma ġitx għandi. Ma tistax tagħmel. Wejja! Nistgħu nibdluhom Ħanara tiegħek. Isma' ħappoġġihom hemmhekk daw ħalli għax id-donuts. Le, ħanara minn għandu di. Ħanara x'taktar. Istenna nistgħu qed niksru xi regola qed naraw l-mistoqsijiet ta' xulxin. Ċajta. Alright, okay. Mux edaw. Eh, mela Nil, stess. Inti għad l-indikati. Le.
Trid tagħmel din trid. Nistan saqsi xi ħaġek minn moħħi. Għana għalek x'namlu. Tista' saqsi xi ħaġa minn moħħok jekk tixrob din il-grok li għamillek ni. Iva, tittasel waħda minn daw li għadni meċ. Minnajr ma tara x'inhuma. Minnajr ma tara x'inhuma. Basta narak nieħu dak il-grok. Ħanuħu da. Eżatti. U ġa ġifieri qiegħda tajjeb. U nista' nsaqsi l-Rita x'naf li hemm mistoqsija tħuf u ma ġietx għandi. Imma tafa. Taf li hemm mistoqsija. Tafa x'in hemm Ma mistoqsija. nafx x'inhi, all right? Ejja. Deal? All right. No problem. Ħana. Jesus. Nizlita u mara kbira, Mara Mela, kbira. l-mistoqsija tiegħi li din naħseb qed għandu. Qatt person ti chef. Qatt użajt props ta' ikel jew hekk hemm għandek qiegħda. Le m'għandix ta'. Hekk qiegħda. Ma naħsibx li hemm mistoqsija relatata max-xef. Jien tfajta Xira apposta. edanda. Le, ma fuck it. Qatt użajt props ta' ikel u hekk fl-intimità. ġvirġiru zajtu affarijiet ta' ikel, per eżempju, krema krema. Jiena naħseb li ħadxot tequila għall-lasta. Għalej, lek, għada salimkien, xej minn da. Għatma meċina krema jow. Ma stenna, moħħa differenti, mux props ta' kel bħal skejken u ekta. Le, titfana krema. Jien għatma ħajruni l-ħira. Għara ħamra. Le, xi krema. Jew xi enep, per eżempju. Jew xi frawli. Jew xi sushi. Ma jfissix li għatma laqt xi tibta. Le, għatma zajt, per eżempju, ġisem tamara bħala platt, per eżempju. Le, għatma ħajjarni fil-verita. Le? Għaxa li ma żewġ ġelissi differenti. Tiħallat il-xol. Tikun multitask. Iżgħella tibda taħseb fi-xol. Il-ħassu mal-bas. Iżgħella tibda tajt il-nostra xol b'daqqa waħda. Le. Mux xaħġa, le, xej ma t-entuzjazmani. U inti le. Eħġi li kien pazjenti għaj. Pazjent. Eħġi li kien pazjenti għaj. Pazjenti għak. Iva mela. Roleplay. Eħe, roleplay. Pazjenti għaj. Fta vera ġili kon pazjenti għak. Fil-bidu. Mien nikxef xej ta' ġifiri. Fil-bidu ma ta' konna għadna fil-bidu ma tafx indal ħafna ċitament. Ismati. Laqqaxxej, għazin prova nifem. Fil-bidu ma ta' konna ħafna ċitament. Kellu procedure zaħir uġi għalli biex inneħħilu naqra punti jek minn ma widneħi. Xandu xjaqsa ma. Ma għandu U fil-bidu xjaqsa. tkun għadek ċitat ħafna tejti wa issa take the role play bħala nurse u xnafi. Taħħas ħazin. Ettara min jiprofa. Ettara min kien jiprofa. Wahidhom ħirġi. Sewa minn ħalġobna qatwiet. Kienu ġavvanzati l-affarijiet. Ejja, nitkellmu kif nusem. Għawek tiġi biex tajt il-verita bis. Għat ma nibsitlek l-uniformi. Ta' nurse jew, mela seksi l-uniformi ta' nurse. Trajtom minn nurses kif jibsu mal. Boiler suit. Ma dofjek titfaħħom dej xuxin u għadda ħiġa mit-tarsna u Kostum għat il-bis. Kostum għat il-bis. Le, kostum għat. Le, school girl kon, tax kanna party darba. Le, f'daw il-momenti għet najt. Għet nejdlek bqajt ta' school girl. Bqajt. Imma mux. School girl, helwa. Helwa. Lara cute. Ħala, tifla cute. Lara, mux imqarba ta' Lara, tifla cute, meta tara, tifla cute. I know. Ma I don't have a very naughty Għak nejdila, tilbes inkollu xie xraqlek. Oh. L-istil, vera, wejja. Għak naħseb jien. Tilbes dainty, tilbes polit, tilbes sexy, tilbes sportiv. She can do it. Vera. Le, she can Come on, carry it. hello. She can carry it, 100%. Inti Mr. Carlos. Oh, meċa. ħat vera, ħat xot ta' zeta. Le, ma kek, imma smani. Tajtlek il-kurzita xie sa kienet immaġina biex tasal tikteb mistoqsija biex taf li ġejni u tista' u ma tiġik xawnek u d-diemek. Daw intom tiprintijaw qabel il-program dal-mistoqsijiet. Kolles li tiskeb. Le, ma dal-istagġun. Basta tistaqsija. Xikolkom il-mistidnin li. Jina l-lebi għasaqsija di. U t-preparaw. Jina għasaqsik mistoqsija għalilek.
Li ħassaqsi. Ejja, go. Kif kull meta niġu x'tistaqsi dejjem kull episodju. Għaxina prezentatriċi. Li ma karatteristika Taf taqra? tammira fl-oħrajn imma ma tarax fik. Nostra kemm. Apparti l-karattru sabiħ, imma li ma karatteristika li tammira fl-oħrajn. L-oħrajn? Imma li ma taraħx fik. Naf jiena 100% self-control. Ġifieri. Elaborate. Kif dittajt Lara l-ewwel li inti pereżempju xi ħadd jirrabjani, pereżempju speċjalment f'relazzjoni, pereżempju xi ħadd jgħid xi ħaġa jweġġani. U flok nozza ten u mur nħon għanifs. Okay. Don't react. I react immediately. Dar ħaġa. Fehmtu mbagħad nagħmel ħafna ħessel u ħafna trouble. Tista' tagħmilha kollha bl-Ingliż ta' risposta mill-bidu sal-aħħar, għamilha bl-Ingliż. Kammu tazzaj. Imma li xti dal-Ingliż. Għandi bata Partner Amerika. tiegħi barrani. Għandi ħabib tiegħi Amerikan. Ma jafx għax ixdieħel, ħarbatilu. Trust me jafa. Jafa diġà. Jafa, trust me. Kien hemm diġà. Ma knowing Abigail diġa qaltlu probably. M'għandix dubju. Le, mhux għaltlu, u ritu. Uritu. 100%. Ma inti il-flows tijak taċċettom bħal. Yeah, I Jena love- Ma ċettom nafx kien ħafna ngħidu xi il-flows. xi tleġimatilu l-Amerika kien hemm ħariken kbir. Ġa għatta d-ċajta, kar għad Mhux pubblikament imma. Ija, għatta u koll. Podcast. Fl-aħħar podcast. Ħassara di, Mirko ħassara di għax. Ma ħadx li tal-Ingliż. Nista' ngħid xi ħaġa u pereżempju il-partner tiegħi jgħidilli li jammira fija. I am very self-forgiving. Taħfer lek innifsek. Iva, jien naħfer li l-nifsi. Kemm sabiħ ħadi? Jiena meta nagħmel xenata jew meta nagħmel xi kazzata. Ma xi ġifieri taħfel lilek innifsek? Wara nħarsew miskina. Ħadet żballu. Ma qed ngħidu kemm minn tannek u ngħidu miskina. Ma jivvera ma nagħmelix di. U di vera kera. Kelli naħdem fuqha biġejtek. Jgħallu taf kemm trid taħdem biex tasal fiha di imma. Dik hija self-confidence, level ta' self-confidence. Mhux self-confidence. Inti daqshekk saħtek li lilek innifsek taħfir. Le, għax naf li d-dinja il-ħajja jibsa. And we're all trying our best. Imma inti qed tgħid taħfer lilek innifsek, ma lek jiena kelli pereżempju t-tifla tiegħi għaddejja bit-tantrums bħalissa tagħmel ħafna tantrum. Ikolli minnhom dawk jien. Meta nagħmel dik it-tantrum pereżempju, l-ewwel marret ngħid sorry huwa lil-Nil pereżempju. By the way, Nil jaqalhom it-tantrum. Ma meta inti tajt sorry lin-Nil, tħossok persuna ta' żibel inti? Jom battaj. Waqt li qed ngħid sorry għaddi nħossni. Dik, jiena mmur fuq Nil u Imma ngħidu. le minn anti supporting. I mean, Le u jibdi qabel jgħidli listen, it's okay, you're going through a bad time u Mela palissa. waqfek. That's what you need to tell yourself. Meta int mur għand Nil u tajlu sorry, ġo qalbek irid ikollok it's all right, la. Kulħadd jiżbalja. Ma nasalx għalija dik. Tittasal għalija. Ibdaħdam li Mara kemm trid tagħmel terapija biex tasal għalija. Ikun hemm ta' momenti fejn ngħid Madonna kemm komplikata. Imma Imma għalilek, fil-maġġoranza hemm ngħid isma' life is hard. You're doing your best. Aħna sibna metru kif laqqas tasal għalem. Taqbizlek u taqannejk u teskala. Sa speċjalizzajna Eh. naqfija, tlajna version 2.0 fuq. Okay, għajdi tini. Kif? Tini, tgħidulna. Jekk inti, tajjeb, mill-ewwel, tidħol id-dar, tgħidli isma' mhux qed sew illum. Pop, allura awtomatikament Itella l-belli. mhux itabe, tissettja. Eżatt. Nilbes ir-raincoat bil-lest jiena. Kemm il-maltemp? U toħroġ l-umbrella. Joħroġ bix-xorts. U l-buzza fuq. Inti kapaċi tagħmilha tilbes id-raincoat. Iva ħafna. Le, Tissettja ma vera tgħinek, vera, Vera inti tgħin. awtomatikament inti ma taħodix personali jekk persona taħtfek jekk inti taf li qed taħtfek għaliex qiegħda Alla f'sitwazzjoni. sirt, qabel tantrum, qabel ma għandi burda ta' ħażina. Vera jew? Allora automatikament. Vera taħdem. Isma' jiena tajjeb ħafna U biex. automatic li wiċċu fil-li jkun serju, mbagħad kif ngħidlu għandi burda ta' ħażina tara l-facial expressions tiegħu jibdew jittonjaw. Jien tallimt ħafna li jiġi għal wiċċek jien nexxilek tinjora u Tista. u tejna ħafna fis kif nissetjaw fuq. Ġifieri il-fatt naħseb li jirnexxilek li inti meta xi ħadd tgħid isma' jiena da l-attitud tiegħu ħan injora. Iktar mill tinjoranza bil-kelma hija kompassjoni. Ħajkolli kompassjoni għand il-persuna. Jiena anke jekk ikun xi Lejlara, per Jekk ikun eżempju. xi ħadd jiena għandi problema miegħek
u naf li inti nervusa ħad iġġieled u daw u x'ismu, però jien kull marrit huwa li nieħu minn għandek. Inħallik tidej tagħmel mhux problema. Għax jiena fejn irrid jagħna sar nieħu minn għandek. Ida jajjarni offendini. Jiena fl-aħħar jekk rix bdi għalija rbaħt. Eżatt, keep your eye on the price. Il-problema taf ta' minni tiegħek għax dort ndannata. Jiena ħriġt rebbieħ. Imma isma mhux faċli tagħmilha dil ħaġa. Imma tkun preparata li jekk inti tallim taffaċċjajt persuni li hu jiġġudikawk u jgħidulek u jedduk u daw Isma' ħanipprova nħaddimha dil ħaġa li qed tajt inti, ħanipprova nħaddimha li ngħid għax anke f'relazzjoni tajt jien xirrit ma' dil-persuna, mhux li nħossni iktar close u li. U kulħadd għandu dritt ikun ferħan, għandu dritt ikun komdu, so tissib metodu kif iġġala taħdem dil-biċċa tax. Ħanipprova, okay? Ħannajlek kif mort in the coming weeks. Isma' l-ħajja tagħna hija alarm il-ħin kollu constantly rridu naffaċċjaw ħafna affarijiet ġifieri. Mela Lara bdiet il-programma u sewwa l-mikrofon. U issa qed titkellem. Għax vera ġobri da suġġett. Da komda. Kemm interna. It's a very good conversation. Ġbin. Anke jien. Kemm inna ma niltaqgħu. Isma' Carlos inti. Propjament fadal l-aħħar mistoqsija, sepp. Jiena għamilta tad mistoqsija issa. Jiena għamilta. Imma qabel għamilt waħda jien, le? Jiena naħseb li għandna nħarsu kollha lejn karti u min għandu mistoqsija. Jiena għandi jistaqsejt lilek li ma karatteristiċi li tammira fl-ħarajn. Mela, jiena żgur. Jiena naħseb Nilu Lara. Jien naħseb jew Nili jew Lara. Il-guest tagħna. Ġiex mistoqsijiet, għażlu ġiex mistoqsijiet u tfahom fuq il-mejda. One each. Xejn il-logħba vera. Jibda Nil, għażlu l-aqwa waħda li għandkom. Tajjeb. Faqani. Mela nsaqsu di. Il-kulħadd, l-ħartnej il-kulħadd. Għaliex l-aħħar qiegħda fuq l-istess simili ħafna fuq fejn konna. Ejja. Għad ġejt tradut kif affettwatlek il-fema dwar relazzjonijiet. Min ħajbda? Naħseb kulħadd ġie tradut. Kulħadd ġie tradut naħseb jiena. Kif affettwat il-fema dwar relazzjonijiet? Well, naħseb l-ar ħaġa ta' meta inti tiġi tradut u mhux biss il-fatt li ġejt tradut, imma il-fatt li ġejt imżeblaħ waqt li qed tiġi tradut. Imżeblaħ ġifri, iktar milli umiljat. Immanipulajt is-sitwazzjoni jien biex nagħti l-ħażin tiegħi biex tidher ikraħ inti. Dik naħseb l-ikbar parti ta' tradiment li hija kera, illi meta mbagħad wara tibda tiskopri l-verità ta' tradiment li għaddejt minna u inti tkun ħadd it-tort fuqek u tgħid mela orrejt mela jien biex insalva di relazzjoni. Naturalment. Ma jekk jiena rrid insalva din it-tip ta' relazzjoni fejn ħassejt nitraduta pereżempju, li kont naħseb illi fil-verità ma kienx hemm tradiment. U l-problema hija inti. U l-problema hija jien u aċċettajt illi mura terapija biex nirranġa l-problema. U wara li mbagħad you fall apart, jien naf kulħadd ikompli bħajtu u wara l-ġlieda li jkun inqala, u mbagħad tirrealizza li inti dak kollu kienet gidba. U li fil-verità, wara li ħadd il-blame inti u li probabbli ħafna nies jiġġudikawk jew inkella jippuntaw lejk għax inti għamilt hekk u hekk, fil-verità mbagħad tiskopri illi dan il-persuna għamel xi ħaġa totalment differenti. Imma somma karma is a bitch. It's very hard, imma l-verità dejjem toħroġ ta'. Nħossu imma ħalli karma hekk li inti toħroġ minn dik ir-relazzjoni xorta isek. Le karma jna an element of alright mela jien jixraq li aħjar jew ma nafx hawn min jirraġuna hekk. Le imma stenna ħansaqsam mistoqsija. Imma jien inħoss diffiċli li inti toħroġ minn dik ir-relazzjoni għalqas kif. Mhux neċessarjament relazzjoni intima qed ngħidu ta' tradiment ta' bej partners. Le, mhux kollox. Tradiment huwa tradiment. Meta ġrat li dil ħaġa affettwat il-min ġi wara. Fibni? U normali. Fil-fiduċja. Hija normali di. Ħana jgħidlek xi jiġri. Inti le? On a level of a relationship ma ffettwatx il-min ġi wara. Fuq relazzjoni intima qed ngħidu sesswali. Le ma fdajx imma ma rridx relazzjoni ta' commitment qed jien issa daqsik. Issa ħanistudja, ħansifer, ħanejx ħajti, ħangawdi, I'm gonna live on the edge.
you know. Inalaqt speċ ta' Iktar minn għalaqt naħseb inftaħt bil-kontra. inalaqt emozjonalment. Emozjonalment you want Eżattu, inti inftaħt. Mort cold, mort Imma cold. you played it safe, you start playing it safe. You don't let anyone in, no. Tiwa, tal-ċiex mandux ikolli partner Jiena li mira nejx mija. min ikun infidila il-partner imur fuq jgħilu sma. Nipreferi jgħid l-isma, ziblu, vaffankulo, tlaqt. Mela, mux Milli ikun persona Li jħalli nħobbok, kemmek, namillek it-te. jitnejjek bik għal xura Dik kera, dik kera. Ma nafxet fej ti prova tasal u daw. Dik Jiena, ħafna. I would, ma naħsib nirkupra minna dik jien. Xiex? Kieku xaħta titradina xi 6 xhur. Mu lex ma tirkupra, xalix le. Tirkupra ta' Le, xina nibda ma nafdax il-tawara, jamba. Imma dik Jiena kieku taf Tibni oxra titallem u tibda l-verżjoni. Jekk tissuspetta xi ħaġa f'ħażin ma nafx jekk hux legali mhux legali nitnejjek x'inhu legali mhux legali, jekk għandek bżonn mur għand private investigator qabdu u jinvestigalek. Imma jiena ma nsibx għandha tkun hekk relazzjoni bejn nejn min-nies. Għanejlek jiena Jekk kieku wasalna. għamilta Imma fil-passat ħanajlek, konni guys, franka ħafna ħessi. Ija, ma jekk wasalna fil-punt ta' private investigator, naħseb wasalna fil-punt li Meta tkun ċert, isma' nisseparaw. ħares waħda. Fehmni? Meta ikollok il-partner li jkun infidil lejk, ikun ħafna affarijiet li tibda tinduna ta' Insomma, u minn ma Ija, ma jindunax. meta ġrat, għad poġġit bil-qeda faċċajt il-dak li jkun jew le. Imma jekk ikunu tajbin manipulattivi, persuna tista' tibda Imma tgħid. ħafna każijiet differenti. Per eżempju, li qed jgħid Nil hija qed jitkellem fuq relazzjoni li Hu l-mikrofon, Carlos. mhux just a one hit wonder. Kollox Illi itnagħmlu. taqa' ma' xi ħadd raqat miegħu u mbagħad marret lura fir-relazzjoni u jisu ma ġara xejn. U qed jgħid relazzjoni tkompli għaddejja li dan. Jista' jkun business partner li għandek ħafna flus fil-business, Ma dik ħaġa oħra, mbagħad, dik Ma mhux ħaġa qisha oħra. relazzjoni intima wkoll. Da qisu partner fi żwieġ ta' wkoll jiġi. Le, Nimmaġina. Qatt ma kelli business partner imma. Tradiment Tradiment huwa tradiment. kbir Huwa daqs tip ta' iż-żwieġ. tradiment. Ieħor, Imma again, it's a different kind of trust. I I mean, one of them you're letting him or her into your bed. Sorta heavy. Ma l-oħra, ma xorta it's a different kind of trust. Fis-sens. Għanda xtaqsam ħafna, jina Italija għandi impiegati minna f'dom daqs solidi, fil-sens daqs ħuti. Fimti, li ħasab li kiku jikduni. Isma jista' jkun hemm tradiment bej l-aħwa ħajbqgħu aħwa ħajtek kollha mhux ħateħles minnhom jew taqta. Bħala kellna impjegati li konna nafdaw. tradaw, And one no? fine day tiftaħ il-computer u ssib kemm aħna postijiet, kemm aħna ċets kontrina. ċets kontrina li aħna daw kon nittrattaw isom Kera. letteralment għal-atfal tagħna. U dik tħossa, tweġġak, iżgur. Immaġina. Fil-dal-kas, però fil-dal-kas ma effettwatlix il-mod kif mbagħad trattajt Il-ħaddiema ta' warajhom. Imma tkun mara. Imma pereżempju jiena għaddejt f'sitwazzjoni fej kelli xi ħadd li tradini u ma qallix. U għaddejt mis-sitwazzjoni tiegħek, meta mbagħad ġara li ġara, jiena I got all the blame, I was the bad guy, I was the demon. Pero u waqt li tisfaxxa relazzjoni hemmhekk sirt naf li kienet traditni. U xorta ħassejt għadda, għasin I was walking out of the relationship. Jiena I was ending the Pero relationship. ħanek taf xaħġa, jina xaħġa mid-talba fħajtu mġax namela, ġifiri u ħagġa minna biex ma għaxaw lara qoddimi, pero ma natix passwords u access għal li tista' titkellem floki. Le, Ġifiri persona, attent. jina ser persona manipulattiv u tista' tuża ismek u tikteb fismek. U jissaw jilabuk easy. Illum il-ġurnata, U l-identità tiegħek policies. għandha tkun l-identità Ejja, Ejja, isma' 100%. Basta. Sfortunatament, spiċċal ħin suppost. Ma Dan sfortunatament fiċċalħin u sfortunament ftaħna Vera argument buzz. li fem ħafna ktar xista li Ija, ma ngħidu. nix tagħmel, Issa spiċċa. Il-problema ta' dal-Lostra Ħanamlu- podcast huwa da. Ejja. Dejjem nibdew argument u ma nispiċċawx kollox imma insomma. Ħansaqsu ma xin nixtieq nara xi tixtieq saqsi. Għax inti kellek mistoqsija wkoll. Insejt tant kemm tħalt fija dil Abigail, ħa donut. Dan huwa suġġetti li jolqot il-kulħadd b'xi mod jew donuts, ieħor. guys. Mela. Thank you, Donut King. Thank you, guys. Jarret, ħanamlu ending sabiħ. Ejja. sewwa.
x'inhu l-iskop tal-ħajja u kif issib tifsira f'dak li tagħmel. Mela, over and above dal-problemi kollha li kulħadd jgħaddi minnhom u l-forsi dak Sabiħa, sabiħa. jixxejpjawna u llum sirna l-verżjoni li ħaġa aħna. li huwa mhux li titfa' ritratt sabiħ fuq l-ostja social media, kulħadd jipprova jimpressjona u jieħu l-isbaħ ritratt u jekk għandek sormok daqsalla ġibu daqsek. L-isbaħ ħaġa li toħroġ barra, tajjeb, tieħu nifsek u tħossok nadif minn nifsew. Aw, sewaqal. Dik sabiħa U ħafna. ħanajt ħaġa. U tiġi titteg inti xorts imqatta. U għandek xarek imħarbat u għandek Jien kont sanajt li dak li jgħod fil-ħajja u l-imħabba u l-connection li għanna bejnietna. Imma wara li tkellemni naħseb qabel l-imħabba hija l-autentiċità li inti tkun dak li int. Eżatt. Għax naf ħafna nies li modifikaw dak li huma x'jixtiequ l-imħabba jew jixtiequ Jew biex l-konnessjoni. jidru biex jidru. Imma U l-ewwel xed titwaslek. tkun dak Biex ma jgħalawx il-ħesil. ħafna tensjoni u t-tensjoni fiex titrasmetti ruħha. Hatred, Yeah. umbat, kollox idejqek, xejn mu biżejjed, fimt, Ġifieri- ħafna ansjetà u U stress. tispiċċa f'ħabs Ġifieri- tal-moħħ tiegħek Għax stess. inti awtomatik trid tkun dak li m'intix. Tiġi? Jien nista' eżatt u magna. Dik il-magna biex tfakkarna thank you Istra- l-ultimate tal-kafe tajb tajtna. Thank you, Ultimate. Biex tfakkarna fil-reklam. Rajta tajba l-magna. U vera, għax jien vera kont sajt imħabba, ma vera u ħafna nies li biex ikollhom l-imħabba ibidlu minn huma. U jien persuna super autentika li jfisser li kultant imweġġa n-nies. Għax jiena ngħid eżatt kif jien. Dritta. U ngħid eżatt x'inħoss. Imma naħseb meta nagħmel kompromess u ma nurix minn jien inkun vera mhux kontenta. Mhux kompluta. Mhux kompluta. Kif qal Nil tħossok minn ġewwa Ma tistax tkun Nis ma kontenta tiħdux f'dak sieħ. Eżatt, ma teħdux sieħ Ma in-nifs. tieħdux sieħ in-nifs. Eżatt. Meta inti rix, Wise person, eżawix. meta Għadda minn ħafna nil. Meta titgħallem li u ma jinteressakx dik lar inti, meta qed jgħix dak it-tieteb, mitnejjek. Jien komdu, nissama ta' madwari, komdi, happy. Ma Lara u jinteressaniex Carlos, dak li ħatan u l-program. Carlos u talaq Lara mbagħad. Jena, dejjem hekk tagħmilli. Alright. Mhux Lara tittala. Le, għal-nil vera tajjeb, istra. ħafna. Jena riċentament skoprejt, għax għaddejt minn situazzjoni li jekk personali ħafna u affettwatni ħafna, li għamilt ħajti kollha jena. X'inhi? Mux importanti. Ma tix tajna. Le, mux marriċ najda, ma mux importanti. Najt kollox, mux għod najt. Alright. Di situazzjoni għal-metek. Illi realizzajt li għal ħafna snin jien attent ħafna fuq dak li najt u dak u li namel, hemm ħafna affarijiet illi għal-kem għamilt ħafna affarijiet illi zbieħ u ħad gost ħafna ma l-affarijiet li vera rrit namel f'ħajti ma għamiltomx. U dejjem, u da. Għaddek zaħir, Carlos. Imma dejjem ħalejt ix-xogħol jidħol fin-nofs. Instead of spending the time I needed to spend with the right people. Għon distrat ħafna affarijiet. U anka per esempio jekk niġi nitkellem pubblikament noqgħod attent xi ngħid biex kemm jista' jkun ma naqlax ħesil. Imma ġrat xi ħaġa milux. U għalija kienet ħaġa kbira, ħaġa enormi. Illi osifet ħit li għajnejja u daqqa isa kollox inbidel. Kif inbidel? Li issa irrid dak li jien ħanuriħ, dak li nemmen ħanajdu, jistaw jġudikawni kemm iridu. Għax irrealizzajt kemm qasira l-ħajja, kemm ridikola l-ħajja, kemm illum qiegħed għadha m'intix. U di li għadek kif għattin, bro, wasta di tan-nifsħiħ. Hija. Jien issa bdejt nieħu nifsħiħ. U meta tieħu nifsħiħ ma taħsibx. Innota. Meta tieħu nifs, tieqaf mill-ħsibijiet tiegħek. Inkredibbli. U għahna għedin f-situazzjoni, tant għedin ġo xurxin, neħxu kolla ġo xurxin, kollu esposti għal xurxin. U meta vera tiħdu dak il-nifs, tista tpoġġi fuq bank għal-kwit. U tħossok happy. Tħossok għawek jiski. Happy, għandek xalfejt. Ekku, ħatala. U kienu tiħu pjaċir b'kollox, men. Ħatala Lara. Jiena naħseb li ħana labora ħafna fuq dak li għal Carlos, illi l-iskop tal-ħajja tiegħi illum il-ġurnata. Forsi għax jien naf kien hemm ħafna esperjenzi, forsi dak li forsi kienu nqara arsin, oħrajn li kienu sbieħ, però ixxejpjaw il-verżjoni ta' Lara li llum. Lara mhix l-istess persuna li kienet is-sena l-oħra jew is-sena ta' qabel, illa ġdejjem isek tittoppja l-verżjoni tiegħek u dejjem tibdel dak minn inti.
Però l-iskop tiegħi llum hija il-here and now. Jien naf pereżempju naraw ħafna nies illi anke tiftaħ sempliċement Facebook, illa huwa mit dak, illa huwa ra minnu marit. Da xħadu mill-ħajja, illum qegħdin għadha ma nafux. Allura naħseb illi jekk għandek tagħmel xi ħaġa tibqax taħsibha biex tagħmilha qbad tagħmilha. Issa. Jekk għandek xi tgħid mar-raġel, mal-partner tiegħek, mal-imħabba tiegħek, ejdlu li tħobbu qabel ma torqod. Aħna dejjem nagħmluha vera. Niġġieldu ħafna, niġġieldu. Imma qabel ma norqdu, ġieli li nħobbok babe. Nkunu miġġieldin, imma tittamela, nagħmilha. Nagħmilha rasa hekk. Eżatt. Ġieli kolli momenti fej jien naf irrabjati għal xulxin, kwalunkwe skop vera stupidu bla sens illi nkunu ġilidna fuqa, għall-inqas imbagħad l-imħabba dejjem terġa' ġibek lura. Diki, il-here and now. Yes. Here and now. U tant kont inqatta ħin, pereżempju, ninkwieta fuq x'ħajġri, fuq xi x'ħaniġi attakkata, fuq li ma fake profile dieħel biex jattakkani li ħafna drabi l-individu wara dal-fake profile dejjem tkun l-istess persuna. Illum il-ġurnata ngħid miskejna kemm imdejqa pereżempju u tali persuna. Allura ma nagħtix każ il għaliex tallimt nirrealizza li min irid iweġġak, min irid jagħmellek il-ħsara, min irid jagħmellek il-gambetti, huwa dak il-persuna mdejjaq. Illi fl-aħħar mill-aħħar jekk għandu problema jiddispjaċini għalik imma jiena ħajt irid inkompli ngħixha bil-mod ta' kif irrid ngħixha jien. U bl-imħabba tal-familjari li għandi madwari. Allura ħammorru lura l-ispiritwalità, jien persuna spiritwali ħafna u jekk forsi ma taqbilx miegħi fuq dan l-ambitu, insib il-wens fl-ispiritwalità tiegħi, jela ġanka fil-pazjenti stess meta jkunu f'xifer il-ħajja jien naf qed jikkumbattu. Iridu jsibu l-wens fl-ispiritwalità tagħhom. B'xi mod qisek lata jew naħseb li dik il-ħaġa m'għandux. Ma nafx forsi, ma taqbilx miegħi. Le, sekonda, jiena assolutament minix ħati ju. Istra kon naħseb. Le, jiena kontra l-politika reliġjuża. Ideoloġija. Jiena kontra l-politika tal-Knisja u tal-reliġjonijiet organizzati. Imma I am very spiritual u jiena mhux nemmen li hemm xi ħaġa, naf li hemm xi ħaġa, x'esperjenzajta. Jiena li hemm inwati huwa skużani li very narrow-minded. Ħafna vojt. Imma naħseb black hole. Ara, di bis ħanajt. Le, Carlo. Mela, inti min inti biex tajt li ċert li m'hemm xejn, min inti. Eżatt. Nista' ngħid xi ħaġa naħseb li ħadna mill-aħħar mistoqsija minn Lara O'Neill. In-nifs sħiħ u the here and now. Naħseb those are very powerful concepts. And it's never too late to say sorry. Jekk għamilt ħafna żmien minn ħajtek miġġielet ma' xi ħadd, għadha pitada naħseb li you can make amends. Yes, I agree. Ħadna buzz, guys. Thank you. Ħadtu buzz. Kien tajjeb it-tekila. Ħadtu buzz. Nieħdu ieħor. Le! Bad influence. Tajjeb. Cheers. Fadal li l-aħħar Grazzi, guys. Proset. Nħobkom. Thank you. Tantiħor. Vera għadna Narakom next pjaċir. week. Thank you. Ciao. Bdejna tajjeb istaġun. Ħafna. Stenna x'insejra l-iktar ħaġa importanti. Ossa kemm spiċċajna tinkopru naqsed donatora ma nafux fejn marret. Għanna rigali. Mant online intimates. Tassew! Għallu bidu. Da rigal tajb ħafna. Lara ħajġoba. Ħafna pressure. Stress. Aħna nħdu stress. Lek għandu stress. Ek. Ek. Le, bil-kontra. U ek. Le, kontra. Da stress testicles. U dawna stress willy. Lara ntu stress willy. Ne preferi naqbad il-testicles. Dikjarazzjoni kbira ma nidar ma preferi jaqbad il-testicles. Thank you ħafna. Aw nersa, Wena, grazzi li l-online intimate. So jek tidu stress willy u stress testicles. Senna, marru online. U għandkom discount ta' 10% jek tamlu take two. TAKE-TWO. Inti ġenju, bravo. Okay, kompli. Issa, u jek waret lestu tilabu bi-stresses. When you de-stress. Hudu kafe. Fuqna. Ija. Uffiċjali, tanik xfu l-kart. Kemmu sabi. Thank you. Minn għanna u minn għant customization. Il-loba fejn kulħadd jitlef id-dinjità. Fejn ħanċempillek għal-kafe? Meta trid. Għana Il-number tijak għandek. Thank you. Again, see you next week. Kemm bazda, u? Naqbad Meta tkun id-disprat fil-ħajjek u kollha
Egat. Neħi l-istess. Tintik t-prova tijaj. Isma, bro, għamil li pjaċir ta' Tipprova da. Għalja, dak iktar estrem, iktar, daka jbezzani, daka it's freaking scary. Take Two jishtiq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior di Vita, OK Home, Donut King, Cheap Trolley, CMYK,